Nilqakom għal programm ieħor politiko. Illum miegħi fl-istudio għandi lil Mr. Terence Portelli. Minu Terence Portelli? U fiex tinteressa ruħek? Jien Terence Portelli, palma taf, għandi 30 sena minn ħalaxa, miż-żewġ għandi tifla, studjajt l-Administration and Management l-Università ta' Malta, studjajt il-Filosofija Politika u Ekonomija speċjalizzaj fuq l-Austrian School in Economic Thought, Praga, Cefro Institute, u issa bdejt nistudja Political Economy fuq sigurtà u strateġiji kbar mal-University of Buckingham l-Ingilterra. Toġobni n-natura, nħobb naqra, nħobb l-annimali, nħobb il-mitoloġija Ewropej speċjalment. U persuna li tista' tgħid avventurus, però I look at the big picture fl-aħħar mill-aħħar. Ħassieb tista' tgħid mis-setturi tiegħi niffoka fuq il-Hayek System ta' Austrian School of Economic Thought, però huwa blendjat mal-Listian System ta' The Nationalist School of Thought. Issa, ovvjament, għand il-political leaning tiegħi li tista' tgħid huwa right libertarian, nara mill-lenti biex niġġudika l-ħsibijiet tiegħi mir-realizmu, mill-libertà, mill-liberalizmu klassiku tal-libertarianism u ovvjament nuża lum il-ġurnata is-sigurtà biex nkun nista' nitkellem fuq dak li ħanejt, basikament. Mela, nibdew l-ewwel domanda. Kif taraħ bħalissa l-andament ekonomiku ta' pajjiżna? Għax nistgħu ngħidu li l-gvern qed jgħid kważi li kollox mixi tajjeb. U sa ċertu punt on paper kif nikkalkulaw il-ġitellum li huwa permezz tal-GDP biss fil-verità tiela. Però dejjem qed naraw iktar faqar fis-soċjetà fil-verità mhux ġast materjali manka spiritwali kollox. Għala taħseb li qed jiġri da. U speċjalment għala sar impossibbli kważi li żgħażagħ Maltin koppja u iktar tkun single m'għadhomx jaffordjaw laqqas ikollhom one bedroom flat daw. Mela, l-ewwel ħaġa l-ekonomija tagħna tista' tgħid li hija pal tal-West. Ibbażata ffokata u ddur fuq low politics u low culture. Anything that gets produced minn dawk il-kategoriji intuhom importanza u dawk li huma aktar importanti bħal high culture and high politics intuhom l-aħħar importanza. Dan ovvjament biddel il-mentalità, ġobilna mentalità li rridu naħlu u nikkonsmaw b'mod esaġerat sewa u dawwarna l-luman f'biċċa konsumatur bla moħħ, bla emozzjonijiet kollettivi u personalment issa sewa inħoss li dat tip ta' economic model kisser l-ispiritwalità mhux biss nazzjonali iżda anke tal-għaqda nazzjonali u di hija problema kbira. Rridu naraw ukoll x'kwalità ta' prodotti qegħdin nipproduċu bħalissa li ħafna mill-ħela li qegħdin noħolqu mhux qed jiġi proċessat, recycled fas biżejjed tista' tgħid li di ovvjament din niġġennu f'daqqa waħda meta Malta illum għandna erba' tiela raba waħda, vventajna di tal-BCRS biex taparsi nirriċiklaw il-fliexken, għala kif qed tgħid inti tant kemm qed nikkonsmaw. Eżatt. Issa x'in il-problema? Il-problema tal-GDP Alright, huwa kejl li jikkalkula l-produzzjoni, l-infiq u l-qliq li ġew ġenerati minn ġol-borduri tan-nazzjon bażikament. Però dal-makkinarju la jkejjel il-quality of life, l-well-being tal-popolin, iżda l-well-being tal-gvern. X'ħajaffettwa il-gvern jekk il-GDP huwa 20 billion euro? U x'ħajaffettwa lilek jekk il-GDP huwa ta' 20 billion? Zgur mux Vojder da jaraħ il-gvern liktar biex u jkun jista' jgħid mela l-ekonomija kibret u n-nazzjoni tiġi żviluppat. Però għandek mod u mod. Għandek jew tista' tibni u tkabbar l-ekonomija u tiżviluppa n-nazzjon b'mod sew, jew bil-mod kif qegħdin palissa u ovvjament għandek modijiet oħra minn schools of thought differenti kif tista' tiżviluppa u tkabbar l-ekonomija. Jiddependi l-ħsieb fl-aħħar mill-aħħar bħal-kapitaliżmu, soċjaliżmu, eċetera, ġew maħluqa kif is-soċjetà u l-popolin ħa jibblendja u jgħix mal-Industrial Revolution. Issa, din l-ossessjoni fuq il-GDP bażikament qiegħda biex il-gvern ikun jista' jkabbar iktar il-welfare ukoll, jkun jista' jimmantni l-big governments u iktar jindaħal f'aspetti tista' tgħid tal-ħajja bħal-kultura, s-soċjetà, eċetera. U ovvjament qed iġib iktar nies dipendenti fuq minħabba l-welfare. Vojder da
qed jiġu kontrollati. Nifhem sew taraħ di sa strateġija tal-gvern. Li ġi għal-iktar nies fl-aħħar mill-aħħar jiddependu fuqu biex ikollu forma ta' kontroll. Nirranġelek ftit id-diskors, mhux biex naqbes għal-gvern. Imma biex insaqsi. Din hija problema mill-wesħieħ tista' tgħid li l-wesħieħ adotta dis-sistema. Il-GDP tista' tollih bħalma din nolluh, però kif qegħdin nolluh il-GDP? At what cost? Billi nimmanipulaw id-domanda tas-suq. Apparti li nimmanipulaw id-domanda tas-suq fix-xiri, qegħdin nimmanipulaw is-supply tal-impjieg. Ħalli żgur il-pagi jibqgħu baxxi. Mhux hekk. Vojderi di hija xi ħaġa li rridu naħsbu naqa' fuqha. Għandek 3 kategoriji ta' nies bażikament li qegħdin jitlu għaw Malta, għandek dawk li xtraw il-passaporti, għandek flejjes kbar minn hemmhekk, għandek daw tat-tielet dinja li qed jissapplajjaw il-labor tista' tgħid, u mhux vera għax hawn xi tip ta' settur li l-Malti ma jridx jagħmlu għax jarawh bħala an inferior job. Dik mhux vera, it goes against the principles of economics. Jien ma rridx nagħmel dil-banketta 5 euros an hour, tieni 10 euros an hour. U titgħallem u tagħmilha. Nitgħallem u nagħmilha. Jekk ittieni 15 euros m'għandekx għalfejn tgħallimni nsib kif u nagħmellilek jien fis-sija. Vojderi diki, allura daħlu mentalità li ċertu xogħol irid isir biċ-cheap. Issa mhux talli hekk talli ċertu xogħol blue collar vojderi ċertu xogħol manwali raba mechanics u hekk li jippretendu li dawk ix-xogħlijiet jagħmluhom cheap labor, issa din iġibu accountants eżempju biex l-ewwel tfajna ġenerazzjoni wara oħra dak is-settur, allura da x'ħajġri. Inti jekk inti employer u għandek bżonn accountant, għajdli lili. Ħadħaddem lili Malti u Ewropej li titħaddimni għal mod tal-kemm 15 euros fis-sija, jew ħaġġib xi ħadd ieħor minn barra mill-Ewropa terġa' li tista' tieħ paga ta' 5 euros fis-sija. Trid tkun baħna li tiġi tgħid li ħanħaddem tal-15 meta għandek l-għażla tal-5. Is-serħila li you're compensating on quality. Pero għaw il-mentalità oħra. Il-business gets things done the cheapest way. Kwalità ġodda the cheapest. Materjal the cheapest. Kont se ngħidlek għaf tal-kwalità kważi fil-verità jekk tmur għall-oli tispiċċa out of business, hija xi ħaġa normali, u l-kwalità donnu jien qed naraħħa l-poplu aċċetta li l-kwalità nieżla kuljum f'dal-pajjiż f'kull settur. U dej għalhekk kważi qasada xi l-kwalità. Ġast kolħat trid jifranka, tipon kommunixxi daqwa l-irħis. Imma m'għandekx tort. Le, ovvjament. Għax inti għandek tal-fatturi li din nitkellmu, għandek it-tielet waħda li nsejt insemmilek li għandek 3 kategoriji ta' nies. 2 minnhom edna li huma waħda minnhom daw in-nies tat-tielet dinja li għandhom mentalitajiet kollettivi li jgħixulek 4 jew 3 f'appartament ta' 1 bedroom li daw ovvjament in-nies tħanżru. Wara kemm isibu għan bedru l-lum, 450. Jien nista' ngħidlek anke 700 taraw. Imma jankunu fair. 450 dawk għax ġibna. Kull min jista' jorqod ġol appartament 150 sodda. Imma dawn m'għandhomx paga waħda, issa jista' jkollok 600 euro bej 5 min nies. Żewġ 3000 fil-verità. Eżatt. Però mbagħad għandek familja Maltin u Ewropea li mhux billi qalu 1700 bħala l-magami l-average. Il-pag average qiegħda bej 1200 u jekk kull lucky 1500. Kif tista' tħallas il-kirja jew il-loan tgħix għandek l-inflation għax ovvjament għamilna credit expansion biex in-nies jiddejnu kemm il-business qed jiddejjen b'mod irrazzjonal u l-popolin li tiddem b'mod razzjonal. Issa l-ġieħna tħallna iż-żattajna f'dil-gwerra, ħalli issa l-credit expansion nagħmluha f'affarijiet relatati mas-supply chain tal-gwerra biex minn għalina terbaħ l-Ukrajina minn dil-gwerra sewwa u ħanni jieħdu flusna lura, meta fil-verità ma nagħmlu xejn. Kull sena ta' dil-credit expansion li ġiet intużata in whatever form min gawda fil-bidu, gawda, per iktar ma jgħaddi żmien għandek times 10 reperkussjoni bis-sena ta' qabel. Għal kull sena li ġiet użata l-credit expansion. Vojder min se jiġi bati? Mhux il-popolin. Mhux hekk. Issa hemm way oħra. Aħna nħarsu li l-GDP li dejjem jola u għedna li l-well-being mhux tal-popolin li qed jara. Naraw
at what cost da qiegħed jikber in the mid u short term u l-long term għax dik iktar importanti. Kif qed taffettwana? Qegħdin naraw li mhux billi nollu l-GDP qegħdin noħolqu il-ġid għandna dil-kapaċità li noħolqu ċertu ġid jew nattrattawh minn barra. Jekk qed nattrattawh minn barra dak nispiċċaw vulnerabbli. Jekk qed nattrattaw ċertu industri li jmurru kontra l-prinċipji tal-ġeoekonomija. Eżempju, ċina biss spiċċat id-dominant mill-Amerika billi qabdet ħafna mill-pajjiżi ta' madwar id-dinja xotilhom il-Freeport, id-Dow, il-Power Station, telecommunication. Allura inti issa spiċċajt ma tistax iddur kontrija. Vojdi qegħdin nħarsu lejn dawn l-aspetti. Qegħdin naraw kemm in-nazzjon għandu self-sufficiency. Fil-fatt naħseb ma nafx taqbilx miegħi di pruvaw jagħmluha fuq ir-Russja. L-ispeċi qalus maħna mhux ħanixtru iktar mir-Russja, minn għalihom li kienu ħajfallu r-Russja ekonomikament, Russja komplet tikber fil-verità u tespandi u qed ibati il-popli tal-Ewropa. Issa ħseb u wara kieku jkellhom jagħmluha daw on a scale fuq iċ-Ċina. X'ħajjiġri iktar? Fil-verità, is-sanctions issa bil-bdali qed jiġi bid-de-dollarization. L-Amerika tilfet il-poteri kollha. L-ewwel ħaġa tista' tara l-leaders tal-Unjoni Ewropea jemmurru jiddilja mar-Russi jew ma' xi pajjiż barra mill-West u laqqas they became irrelevant, ġew irrelevanti biex tara fl-imlivell basta nkunu puppets tal-Amerika. U x'ħajfdalla l-Amerika issa jekk jiena ma rridx xi ħaġa li qed timponi l-Amerika. X'ħajfdalla biex tattakkani? Issa bil-fors bl-armi. Issa s-sanzjonijiet ma jaħdmux. Tinsiex, sanctions don't kill governments, they kill people. Vojderi, aħna ħan pretendu li dawn qegħdin intuhom is-sanctions ħalli aħna minn għalina li qegħdin ċiċċibeqbi. U ħangawdu minna di għax minn għalina xi nies strategists aħna. Sewa, at the expense of their people, għandek il-BRICS Alliance bħalissa da tiġi stabbilita. Għandek ġo 40% minn nazzjonijiet ta' dinja followjawa il-BRICS. Għandek South America, għandek l-Afrika sħiħa minn ponta s'isfel. Sewa, għandek the Arab world, is-supporta. Is-Sunni u x-Xiti, eżempju għandek ideological clash, daw it-tnejn flimkien li ċ-Ċina ġabidhom fil-paċi. Għal xiex għax għandhom common enemy, l-Amerika. Allura, kif qed tippretendu ħadd attakkahom issa daw din joħolqu an International Monetary Fund separata minn dik tal-West u ovvjament qegħdin joħolqu politika biex jikkombattu il-G7. Biex nistgħu nagħmlu xi ħaġa issa kontrihom daw tinsiex li għandna ħafna minn nieshom f'nofsna. Daw xirridu aħna biex il-gvernijiet tagħhom jitihom ordni biex attakkawna minn ġewwa. Taħseb inti li hawn xi pajjiż fid-dinja anke l-Amerika li, eżempju l-Amerika għandu taħseb li jista' jiġi attakkat minn 3 fronts u jkompli u jiġi assisti l-Ewropa? Ta' żgur li le. L-Ewropa tista' tiġġieled minn mas-South, minn mal-East u wis probabbli minn ġewwa u kollox iduru impossibbli. Easy recipe biex titlef pajjiżek u biex jkollna massakru. Mela, ix oħra kurrenti li jaw fil-pajjiż bħalissa huwa l-għoli eżaġerat tal-ħajja. Tista' tgħid f'kull settur bħalissa. Issa hawn min qed jargumenta li jgħidlek isma' it-tort huwa għax qed jollu l-prezzijiet minn barra. U fil-verità mbagħad għandek nies oħrajn li qed jgħidu ovvjament hawn min qed jitħanżer fil-verità r-realtà x'inhi. Għax aħna ovvjament niddependu kollox minn barra dik ir-realtà li ġejna fis-sens. Vera. Prezzijiet ma nistax nistabbilixxuhom aħna. L-ewwel ħaġa dik għax tlifna self-dependence u ġejna fully dependent mill-importation. Il-ġid ma noħolquhx aħna jiġi minn barra biex tagħmel jidieri. Iva u le biex nwiġiblek il-mistoqsija, vera ċertu affarijiet qed jolew minn barra, però min li tinsiex aħna din biex nkabru l-ekonomija nimmanipulaw id-domanda u biex immantnu s-supply qed nimmanipulaw il-labor supply biex nżommu l-pagi baxxi. Vojdiri il-power biex jiddeċidu l-prezzijiet la għedha fidi, la għedha fidejn il-gvern u la għedha fidej ħadd li fidejn is-suppliers.
jekk ma tixtriħx inti dittat silma jixtriħ ħaddieħor, jekk ma tixtriħ 5 euros u tixtriħ waħdek biex tixrob inti, dawk it-tlieta jixtruha u jaqsmuha ftit flimkien. Di mhux qegħdin narawha, di il-ħelt tal-poplu mhux qegħdin narawha. Imma palma nafu da jiġu għajrukrazzis jekk tgħid il-basic truth. Dija ħassir Economics 101. Kollox skars. L-ewwel ftit pages jgħalmek id-demand u s-supply. Skarsezza. Voj diri. Donnu. Int aħna ngħidu li kull resource huwa skars fil-Economics 101, fil-Politics 101 jgħidlek li għandek abundance minn kollox. Kollox kontra. Kollox kontra. Voj diri għajdli li Malcolm. Kif tridu jilaħħaq il-Malti u l-Ewropej meta għandhom mentalità individwalista ma' nies li qegħdin jiġu li għandhom mentalità kollettiva? Kif dawn jaffettwaw il-way of life, Malcolm? Ma jistax inti tagħtikas il kulħadd, orrajt mhux qed ngħidlek li tmur tattakka l kulħadd, imma din il-problema suppost għandha tissolva. Jew il-gvern. Jekk il-gvern, ovvjament, il-gvernijiet tad-dinja qatt ma joħolqu soluzzjoni, dejjem problemi. Normal. Voj diri Malta bu speċjali, il-gvern tagħna l-istess ħaġa jagħmel, però mbagħad għandek l-aspett ieħor. Il-poplu lest joqgħod f'dis sitwazzjoni qed jitlef artu. Spiċċa skjaf biex ilaħħaq mal-ħajja ma jilaħħaqx. Għandu xorti jilaħħaq ikollu forsi sija fil-għaxija għalih. Għandu xorti. Jaffordja l-Malti jibqa' jgħid ħanibqa' nħares minn din l-lenti ta' filosofija, jew issa it's time to get real. It's time li l-ideal inti left to right ma jeżistix. Iktar ma tmur lej ix-xelluk iktar tkun idealist, u iktar ma tmur lej il-lemin iktar ħad tkun realist. Is inti trid il-bilanċ f'kollox fid-dinja. Le, mhux hekk. Issa da mhux qed ngħidlek tmur tattakka l kulħadd. Sewwa, dan qed ngħidu li isma' wasal żmien li il-poplu jiddeċiedi il-min irid iżomm ġol pajjiż. Mela għandek daw li jixtru l-passaporti, kif jaqbdu jikrollaw il-businesses, banek u l-ekonomija Maltija u l-prezzijiet ħajaqgħu. Sejgħu. Min ħajkollu sej biex jixtri l-art? Min ħajkollu sej biex jixtri l-prodotti għal-basic needs? Daw ovvjament nafu li għandhom flus biżej biex jixtru l-Malta bl-infrastruttura kollu. Għandek tat-tielet dinja. Tat-tielet dinja peress li huma kollettivi għandhom communal pot, vojdir jistgħu jgħidu noħorġu 20 euro kull wieħed u mmurru nagħmlu xirja żgħira. Jekk intu l-mara tmur tgħidilha hija noħorġu 30 euro jien u 30 euro inti. Ma naħsibx. Vojdieri aħna kollox irid joħroġ minn ġiex pagi biss. Dawn għandhom iktar pagi fil-verità u aħna din naċċettaw biex nuru kemm aħna sbieħ li inħallu l-pagi tagħna baxxi billi nibqgħu inħallu l-gvern jimla l-impjiegi meta l-uniku mod li għandek inti biex tibbarginja mal-employer tiegħek huwa billi jkollok shortage of labor. Jekk għandek shortage of labor fuq ċertu sena, ma jfissirx li għax mawx nies, mela dak jfisser li l-ekonomija għandha taħdem kif għandha tkun. L-aqwa employers jifittxu għall-aqwa employees. Mhux bħal-medin issa l-aqwa employees jifittxu għall-aqwa employees. Jien nġib dejjem dak l-eżempju meta kont kelli 18 sena jiena, jew 17 kont mort niftakar part-time, ġo ħanut tal-burgers kienu għadhom jiftħu. Dak iż-żmien qed ngħidlek 25 sena ilu jien kienu jgħidu mhux drittijiet, mhux dal-affarijiet. Però kif semmejt inti tajjeb is-supply u demand kienet b'mod naturali taħdem. Dak iż-żmien kellna paga daqs kemm tista' tgħid għandhom illum 25 sena wara. Konna ħdud festin u tħallsu iktar, għax ovvjament hekk kienu l-affarijiet. Issa ovvjament il-ħajja kienet ħafna irħas jien għadni niftakar il-lira Maltija, baxal liri konna nimlew tank petrol quddum tiġribieħ 15. Voldri fil-verità mal-imbagħad inti kif qed tgħid inti tajjeb timla is-suq kollu ħaddiema, speċjalment ta' cheap labor. Ovvja il-paga ma jistgħux jiżdiedu u l-istatistika qed turi li għalkemm aħna kellna daw l-aħħar snin il-GDP kiber ħafna ħafna ħafna, il-pagi baqgħu ma kibrux. Voldri hija xi ħaġa li f'pajjiż normali. Kemm nikkorreġik ħaġa? Mal-euro
ma nistgħux nikkomparaw il-lira Maltija, għax il-lira Maltija kienet backed by gold meta kellna l-lira Maltija. Sajna żammejnija, imma for a change, dak bina u kellna neħuha l-lira Maltija. Dak iż-żmien ukoll rridu niftakru li kien hawn domanda għal ċertu prodotti u servizzi, però ma kienx hawn l-overpopulation li hawn illum li aħna qbiżna l-1,500 people per kilometer squared taf xettej kulħadd ġo xulxin. Mbagħad għandek l-indirect taxations Malcolm. Mela biex immur minn point A sa point B biex nixtri għandi sija traffic, si oħra biex ninqeda u si oħra biex immur lura. Għajja nejdu inti titħallas 10 euros an hour, mill inti tlift. 30 euro fis-sija. Min ħajġi tijelek? Issena namlu esperiment, waħseb naqfu u da. Li kikun naqbdu daw il-businesses li joperaw bit-cheap labor biss. Naqbdu daw l-NGOs li jippromovu, jippuxjaw aġenda li tmur kontra l-interessi u s-sigurtà kemm tan-nazzjon u kemm tal-popolin. U namlu full deportation of all non-Europeans. U għejd li s-suq kif tara jiġi, ħajġi tranġeruħu. Dan is-suq. Ħajkollok xokk. Il-Malti fil-bidu ma jkollok xokk dak kullimkien dak dejjem dak għandek transition, inti dejjem għandek approximately 5 to 10 years transition, però l-Malti qed jerġgħu jħorru, l-Ewropej qed jerġgħu jħorru. Dawn għandhom fejn imorru, għandhom darhom. ċertu businesses jekk qegħdin hawnhekk qed jiddependu fuqhom, don't worry. Mur pajizu, moħloq ilhom l-opportunitajiet, mhux qtilna l-opportunitajiet għalina. U saqsi li lek innifsek issa, kif jaraw dal-miraklu jsir li huwa xi ħaġa loġika u razzjonali li għadna kif tkellem. Taħseb inti li n-nies ħajbqgħu jħarsu kemm lej il-gvern, kemm lej dawn l-NGOs u kemm lej dawn in-nies kollha li imponewlhom ġo griżmejhom billi jużawlhom il-moralità u l-psikoloġija tagħhom kontrihom. Taħseb li jibqgħu jħarsu lihom l-istess Malcolm. Da żgur li le, u x'ħajjiġri mbagħad? Daw ħajtilfu social power. Kif jitkellmu jisu ma tkellem ħadd bħalma ġra l-Unjoni Ewropea. U hekk għandna naħsbu biex forsi xi darba l-poplu. Fil-fatt illum ftit sigħat qabel ġejna hawnhekk rajt artiklu insomma kien li ġewwa Czech Republic jidher li hemm protesti kbar bħalissa għax il-poplu qed jipprotesta u naħseb jien għandu dritt, daw intebħu mela m'għandhomx mediċini għax qed jibgħatu kollox lejn l-Ukrajna. Id-dawl sploda li daw qas jistgħu jxelħu hemmhekk kif taf għandhom bżonn il-heating, mhux bħala hawnhekk, tagħmel naqra kesħa għal ftit sigħat u daqshekk. Voldri da pajjiż li ovvjament daw meta tara mir-Russi batew fl-antik, ovvjament, u xorta qed jiftħu għajnejhom in-nies li jisma ma jistax ikun aħna nibqgħu biex ta' parsi nsalvaw pajjiż ieħor għax di fil-verità hija ta' parsi forsi qudiem niddiskutu iktar fuqha. Qed ibatu n-nies tagħna, qed noqtlu l-industrija tagħna u jisu kollu xejn mhux għax dan huwa l-poplu li jisu l-lupjat. Irridu nħarsu naqa' Malcolm. Inti meta fl-1860s meta ġara l-communist takeover tal-liberalism, other schools of thought u l-institutions kollha, irridu nifhmu li dawn meta ħadu l-akkademja speċjalment bdew jibbrejmuxxjaw in-nies bis-social democrats, bil-postmodern liberalism. Dawn issa unfortunately irridu nżommu f'moħħna li l-bniedem biss mill-animal kingdom huwa kapaċi għandu l-kapaċità kbira li jaħalli l-ar nies fostna jmexxuna. Issa ara naqa' daw in-nies li hemm ġoliju, il-mexxejja kollha. Inti mhux fiċ-Czech Republic biss hemm il-protesti. Għandek l-Ewropa sħiħa bħalissa staġġinata. Imma f'Malta ma norux. F'Malta din ma norwiex għal xiex daw il-protesti huma pregnant. Palma kienet il-French Revolution. Dawn huma pregnant li l-poplu Ewropej jirid differenza ġdida, jirid a change of system, jirid ruħu lura, is-soċjetà tiegħu lura, in-nazzjon tiegħu lura. U qed ninnotaw li naf ħafna Maltin eżempju jmorru biex jagħmlu lek qed jistennew xi prosthetic leg jew xi operazzjoni jew hekk u dejjem inqala xi ħaġa alla jbierek. U dejjem il-preferenza tingħataw l-Ukrajni. Meta biex nagħmlu l-Ukrajni jekk ridna nsaħħu vera n-newtralità, toffri għal naħa l-oħra wkoll. Mhux in-naħa waħda biss. Għax dan kollu, if you trace the money, daw in-nies ħafna minnhom huma puppets tal-istess nies li l-interess tagħhom huwa
fl-Ukrajna. Mhux aħna ġast tajbin biex immantnu il-welfare system ħalli inġibu iktar immigranti from all over the world, ħalli immantnu l-interessi tal-globalisti, pero aħna ġast select tajbin. Skjavi u mantnu dil-ekonomija sforzata. Issa da xed jiġri issa Melkim, in-nies qed taqbżilhom, ma jistax ikun nibqgħu iktar third class Europeans, mhux ġas f'Malta biss ġol Ewropa kollha. U l-gvern di l-iskuża tal-Ukrajina hija aħna din nagħtu flus mhux ħanġibuhom lura Melkim. Le, mhux ovvjament, bħalma kienu meta sellefna l-Greċja. Eżatt. Inti imma l-Greċja għax kienu naqa' kif it-tmexxija tagħhom inti għalhekk imbagħad il-Greċja spiċċa pappett taċ-Ċajna, għax iċ-Ċajna ennithom biex jibdew jinqalgħu. L-Ewropa minn fuq flok ennithom ġabithom mar. Ħalli nkunu għedna kollox issa. Le, mhux hekk ovvjament kellemek il-Ġermanja. L-Italja eżempju xtraw l-dejn l-European Central Bank għal xi għandu over 2,000 tons of gold. Vojdir il-moment li taqa' l-euro huwa l-moment li l-Italja tispiċċa superpower. Issa li qed ngħidlek Melkim li n-nies issa waslu f'punt li għandek political, economic u social depressions. Għandek il-gvern qed jagħti flus bla doċċi printja l-flus daqqa l-konstruzzjoni, daqqa. Issa u noħolqu babil, issa qegħdin nagħmlu għall-militar, noħolqu babil għall-militar. Però din nirrealizzaw x'qegħdin nagħmlu bidejna, qegħdin nirrealizzaw li l-qasem munition m'għandna fl-Ewropa biex niddefendu 7 days. 7 days. Le, mhux hekk le, min jaħseb fuq għadi qasir. In-nies hemmhekk fl-EU kulħadd jafu dal-fatt, dal-basic fact, laqqas biss għandna Melkim. L-Amerikani li jħobbuna ħafna wara t-tieni gwerra dinjija taf ġew jagħmlu. Jixtru lna key strategic industries li għandek bżonnhom għall-militar eżempju, tar-radars, etc. Jixtruhom kif ikollhom over 51% tax-shares jieħdulek id-design, jieħdulek in-knowledge, jieħdulek kollu u jalqulek il-business. Allura aħna spiċċajna Melkim li ma nistgħux nipproduċu from raw to finish goods. F'xejn, prattikament f'xejn. F'xejn. Min jista' jagħmel hekk? Iċ-China biss tista' tmur prolonged laqas l-Amerika, a prolonged total war. Trump prova jirranġaħħa tela Biden u iktar ir-rovina kollox. Infatti, anka l-Amerika hemm majdut li ħadd inqasam. Vojdiri hemm majdut minn government officials qegħdin nitkellmu, mhux minn ġas il-popolin. Hemm ħafna ħassieba. U l-Amerika biss qatt ma m'hemmx merit certificate li taqqat l-Amerika wara Civil War, jekk taqra Article 6 eżempju. Vojdiri x'in iridu jistgħu jisseparaw. U iva, dak li qed jiġri. U inti kemm ħaddum timponi artifiċjalità fuq il-popolin. Kemm ħaddum timponi għax irridu u daw dejjem l-istess tattika jużaw moral values, propaganda saġġerata u psychological attacks da kollu fuqna. Kemm ħajdu milaqat tkun baħnan Melkim. Skużi l-kelma. Li fl-aħħar taqbatej issa daqshekk. Da kemm ħaddum tagħmel il-bżeq fuq imnieri. U bekk qed jiġri fl-Unjoni Ewropea. Melkim, il-poplu jrid ruħu lura, jrid l-ispirtu tiegħu lura u jekk Alla ħares qatt jkollha l-konfidenza tal-popolin l-Ewropa u tmur għall-gwerra għax tista' tgħid li l-Ewropej jkun ġie estint. L-għandna l-militar, la riżorsi u laqqas il-kapaċità soċjali to endure it. Għax illum issa ġejna fl-istat li dak li jkun jgħidlek jiena ħammur neħdu Malta. Li jiena għalija kważi spiċċat. Moralment b'kollox. Ejt li jena jekk tkun f'sensik, tgħid jaħammu niġġiela tal-daw il-politiċi li għandna fil-Parlament. Kommu tal-jom. U mbagħad tina biċċa ħobs flok ta'. Jekk inti taqra x'qalu security analyst da din ngħidu fi żmien il-Partit Nazzjonalista meta ġie firmat il-Lisbon Treaty. Aħna tħallna f'dil problema li l-Ewropa nfaqat tista' tgħid bl-immigranti. Minn dal-kontrat Lisbon Treaty. Ovvjament daħt ma vota liħ. Ovvjament hemm kontratti oħra għandek l-United Migration Pact eżempju wkoll li jifqana qatt ma votajna liħ laqas jaffettwan in the long term bekkejna l-geostrategic infrastructural assets kollha vojdi għandek l-kwarti mill-Ewropa kontrollata mill-barrani. Vojdi ġejna dipendenti Melkim. Huwa importanti li niftakru wkoll li minn dan iż-żmien ħafna security analysts bdew jwissu li minħabba dal-influx kbir ta' immigrants
the only breeding ground tal-Ewropej tista' tgħid, inti immaġna qed tagħmel influx ta' Ewropej ġo Northern Africa. X'ħajjiġri ma' żmien? Ovvjament di ħadd tispiċċa parti mill-Ewropa. Issa dil-problema tiġri biss fl-Ewropa u f'pajjiżi tal-West. Allura dew ilhom jwissu Malcolm li l-Ewropa anke l-Amerika, infatti l-Amerika jrid ikollha racial civil war within sa 2030. Ilhom jwissuha u l-Ewropa l-istess. Jrid ikollha civil war minħabba il-multikulturalizmu. Għax in-nies qatt ma vvotaw għalija u ġew tipposta fuq u issa tkun toqgħol. Meta jkun kollox laqwa żmien kulħadd jama imma issa mbagħad jiklinġew man-nazzjonaliżmu. Issa apparti li jiklinġew man-nazzjonaliżmu rridu niftakru wkoll Malcolm li nothing is stronger than nationalism meta jkunu f'dan sitwazzjonijiet. U li jridu l-gwerra mar-Russi huwa purament biex dis-civil war ma sseħħx biex tara kemm huma evil dawn in-nies. Biex is-civil war ma sseħħx għax ovvjament il-politikanti tagħna l-importanti d-demokrazija kif taqbel lilhom u daqshekk u l-opinjoni tagħna barra u jekk immurru għall-gwerra x'ħajiġri u mbagħad is-social construct ta' x'inhu Ewropew jinbidel. Out of war trauma. Il-ksieb hu li tkun fotokopi pa' Civil War tal-Amerika. Però l-Amerika ara kemm għadda żmien issa mis-Civil War tal-Amerika. Ukoll ħajaqgħu biss anke l-multikulturalizmu dam 50 sena biex ġie aċċettat fl-Amerika u l-ikbar problema li kellhom il-Founding Fathers kif ħajdaħlu different ways of thinking għax inti mhux billi tgħid jiena mort ngħix f'pajjiż Arbi, Afrikan, whatever, u l-ġenerazzjoni tagħna baqgħet hemmhekk throughout the years, ċertu cultural, social norms minn fejn ġejt, ħajibqgħu ġo fik. Ma tistax tibdilhom qatt. Allura dik li qed jiġri anke fl-Amerika. It's an illusion, it's a communist idea. Li ovvjament issa ħambatu r-reperkussjonijiet tagħhom għax provajna noħolqu utopia li whoever tries to create a utopia creates an utter misery. U dak li tiġrilna, din taħt utter misery. Fil-fatt hemm di isa ġol Ewropa donna tiġri, għax aħna meta tara ċ-Ċina hija taċ-Ċiniżi, l-Indja hija tal-Indjani, ir-Russi hija tar-Russi. Tista' tgħid kull superpotenza li dejjem kien hawn fid-dinja, aqta forsi daqsxejn l-Amerika ovvjament għax kellha dik is-saħħa militari, però kif qed tgħid inti donnu niżla l-isfel ukoll issa. Dejjem kienu pajjiżi li kellhom sens kbir ta' nazzjon. U li ovvjament raw l-interess tal-poplu tagħhom in ġenerali. U għal xiex ġarek, Malcolm, għax dik hija mistoqsija kbira, għal xiex fl-Ewropa biss qed jiġri dan. Fil-West xew qed jiġri dan. L-ewwel ħaġa kif spjegajtlek il-komunisti ħajġekjaw ħafna schools of thought li llum il-ġurnata l-postmodern liberalism hija iktar inclined lej komuniżmu milli lej liberalizmu. Int ma jistax ikollok social, vojdiri soċjaliżmu u demokrazija flimkien. They don't match. Tista' tipprova toħloqha, però they don't match. Malcolm. Issa, meta għandek f'daw l-aspetti sewwa tas-social democrat sewwa, qegħdin noħolqu minn għalina ħanolħu xi ħaġa kbira u meta noħolqu xejn xi ħaġa kbir, Malcolm. Nippruvaw għal utopja. Imma utopja mhux qegħdin noħolquha. Nippruvaw ugwaljanza din infallu. Nippruvaw ġustizzja u ġustizzja din infallu. U dan kollu għal xiex, Malcolm, daw chain of events dejjem bdew jakkumulaw mill-1860s li issa wasalna fejn din illum. Dan hemm pjan tal-għadu moħbi li l-Ewropej jiridu jeqirduna u l-attakk innota l-attakki li dejjem isiru kontra l-maskulinità. Il-problema l-għanna palissa eżempju minħabba toxic masculinity, pero mux minħabba l-maskulinità, minħabba d-deficienza tagħha. M'għandniex. Għaliex, Malcolm, min ħajġielet għal-familja, min ħajġielet għal-nazzjon, min ħajġielet għal-poplu tiegħu, min ħajkun patriot, min ħajkun il-hero. Dejjem masculine. Min ħajibni ċivilizazzjoni, min ħajibni imperu, il-masculine. Allura jekk inneħħu dik l-abilità, għedin nħallu daw l-NGOs u li jinħibbew wara kawza nobli imma l-end goal the extermination of the European people.
Aħna l-Maltin sa jekk nibqgħu sejrin kif sejrin sa 2030 nispiċċaw. L-Ewropej. Il-figuri jekk qegħdin. L-Ewropej, u da hemm riċerka fuq mhux waħda jew tnejn, jew mhux waħda jew tnejn. Sa 2100 mingħajr il-gwerra sewwa l-Ewropej jispiċċaw kompletament estint. Li hija man-made u għal xi hija man-made. Ejja naraw naqal fondi fej ċertu NGOs qegħdin jirċievu. Ejja naraw ċertu heads f'ċertu institutions x'idejat iħadnu. U għal xiex iħadnu dawk l-idejat. U ma' min meta tnejt issa qegħdin fis-sodda ma jfissirx li qegħdin fil-vera sensax fis-sodda ħalli ma ninfhimx ħażin, imma flim sodda qegħdin daw in-nies mal-lim idejat u x'qegħdin jagħmlu u kif qegħdin jinkissru l-nieshom. In-nota minn kif qegħdin jikkontrollawna. Qegħdin jikkontrollawna kollha l-postmodern liberals. Demokrazija, għandna demokrazija trid tkun vera tgħix ġo fantaxxenza biex tagħmel demokrazija. La f'Malta u laqqas fl-EU u iktar fl-Amerika wkoll. Vojderi, da dik il-problema li għandna Malcolm. Għandna din l-idea li trid tiġi miġġielda b'idea iktar b'saħħitha li qed can pose a challenge to overthrow it until we find the balance. Għax inti da bħal dejjem filli għandek extreme left, filli għandek extreme right, jinqala gwerra ġejna fin-nofs. Dejjem hekk l-istorja. Dejjem hekk. What we learn from history is that we learn nothing from history. U di vera. Le, ekku. Mela, xtaqt insaqsik ukoll. L-ECB ġewwa l-Ewropa fuq il-Bank Ċentrali Ewropew. Olla ir-rati ta' imax. Sissa jidher li ġewwa Malta l-banek għadhom ma llewhomx. Però diġà tefgħu il-lixka isma' la llewhom hemmhekk ħajkonna nagħluhom aħna. Ovvjament. U għalew daqsxejn mhux ħażin, xi 2.5 minn għalija. Dan ħajrrifletti fuq il-loans li għandhom il-kopji jew jinnaf ta' għaxtraw flet, ta' xtrajt karozza jew whatever. U 2.5 għan-nies għalkemm forsi jaħsbu li huma ftit. Fil-verità huma ħafna, għoldi l-lom ta' 800 jaf jiġi kelf. X'taħseb ħajkun l-impatt fuq in-nies? Għoldi apparti l-inflazzjoni li qed niġġieldu ta' l-ikel u ta' miljun ħaġa oħra li hawn fil-pajjiż. Da one fine day ħajqumu u flok tibda tara -800 loan ħatibda tara -1000 fl-aħħar tax-xahar. Għalfejn donnu di ħadd ma jitkellem fuqha. La, to be fair, la l-gvern ma tkellem fuqha u laqas l-oppożizzjoni. Ħadd. U di silen. Jekk il-well-being tal-gvern għal-welfare tiegħu. Di minħabba l-ossessjoni li għandna biex inkabru l-GDP, forced economic growth. Inti jekk għandek mitruħ biex jixtru dik it-tazzilma u llum il-ġurnata għandek 3 mitruħ biex jixtru dik it-tazzilma, x'ħajġri dik it-tazzilma? Il-valur tagħha mhux bħal medin naħsbu li jisem ħafna domanda ħajonqos. Da il-producer jrid jipproduċi iktar. Mela da ma jfissirx li aħna morna tajjeb il-poplu għax dan qed jipproduċi iktar u qed imur tajjeb però mbagħad il-prezz qiegħed fidu. U qed neħdu dejjem ir-riżorsi tad-dinja iktar. Eżatt. Barata magħna. Mawx riżorsi għal kulħadd fl-istess kontinent. Inti għalhekk id-dinja sabiħa b'kulturi u razzijiet differenti, kulħadd imqassam f'postu, għax hekk ir-riżorsi din jinqasmu distributed fairly, għalhekk ma naqbilx mal-GBT sforzat meta qed noqtlu l-opportunitajiet f'pajjiżhom daw in-nies. Inġibuhom hawnhekk minħabba taxxi u better quality of life, whatever it may be. U qed jiġu hawnhekk daw il-kumpaniji. U mbagħad mhux dik is-sabiħa li jiġu hawnhekk biss u jħadmu lil nieħu l-opportunitajiet għalina għax jemmnu fil-ħidma tagħna, fil-kapaċità tagħna, iżda din jimpurtawna mbagħad in-nies. Mela huma din jitpaxxew minħabba l-gvernijiet tagħna. U qegħdin iktar joħolqu miżerja għalina għax iktar qegħdin nġibu l daw aħna qegħdin nikkompetu. Vojdiri li dik xi ħaġa li trid iżomma il-GDP, però you use the correct tools for the correct job. Malcolm. Issa, waħda mill-idejat tagħna tal-Imperium Ewropa, eżempju, li tiffoka li ħanbidlu kompletament l-importanza tal-ekonomija kif qiegħed bħalissa. L-importanza tal-ekonomija bħalissa qiegħed fil-quċċata number 1 low politics u low cultural factors. Biss. Aħna dik iridu nbidluha.
Aħna rridu nbidluha f'high culture u f'high politics. Li inti anke ċertu prodotti tal-mass production issa trid tbiddel il-way kif tħares lejhom u x'ħad tipproduċi. We want quality. Issa aħna rridu ukoll li noħolqu ċivilizzazzjoni u di l-apex tal-idea tagħna to create the civilization li aħna rridu kontinent b'saħħtu mhux biss ekonomikament iżda politikalment, kulturalment u soċjalment. Ovvjament, aħna nafu li biex dawn l-affarijiet jistgħu jiġu promoted biex niftehmu trid middle class b'saħħtu. U dik xi ħaġa li iva, da mhux qed ngħidlek li l-klassijiet l-oħra ħanarmuhom lem ta' tifhimni x'ħażin, imma aħna rridu naqqalgħu xank minn nies mill-low class u nerġgħu nitfgħuhom f'posthom fil-middle class. Kemm jista' jkun biex tara l-well-being tal-pajjiż tara. Imma li m'għandekx low class, għandek ħafna iktar middle class, ovvjament inti dejjem jkollok il-high class. Ma jkunu l-eċċezzjoni. Eżatt, jkunu ftit li jkunu rriskjaw flushom tista' tgħid. Issa aħna da ovvjament irridu nkabru il-popolazzjoni tagħna. Aħna l-Ewropej nagħmlu biss qabel il-gwerra tal-Ukrajna. Konna wkoll less than 700 million. Aħna din l-ar fl-Ewropa Aħna l-ar fid-dinja tista' tgħid fl-Ewropa. U waħda mill-affarijiet tagħna li aħna tittara l-popolazzjoni tad-dinja 7.8 billion people. L-Ewropej qabel il-gwerra tal-Ukrajna kienu ftit inqas minn 700 million, minn 7.8 billion. U dejjem niżlin. U flok nirranġaw il-birth rates, nqajmu l-kwalità tagħna, nimportaw in-nies. U tinsema kera nimporta n-nies, imma dik ir-realtà. Ma nistax indur magħha. Allura iva, aħna rridu li kull koppja Maltija u Ewropea jkoll 4 tfal. U għal xiex 4 tfal Melkin. Dejjem ħsieb warajha. Inti jekk ikollok wild wieħed, m'inti tagħmel xejn biex il-ġens tiegħek jikber u jkompli, jkollok ġiex tfal. Daw qegħdin jirreplace daw il-ġenituri, daw fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ħajmut. 3 tfal qed jikkompensejtjaw. It-tielet wieħed għal dak il-koppji li għandhom wild wieħed. Ir-raba wild li jagħmel id-differenza kollha u dinha fuqha. Infatti, il-well-being tagħna jrid idur kemm il-koppji qed ikollhom tfal, qed jirnexxielhom ikollhom 4 tfal, jekk m'għandhomx 4 tfal, x'hemm ħażin. X'nistgħu nagħmlu? Issa aħna irridu noħolqu makkinari differenti biex inkejluha. Għażittihom tort kif qed 100%. L-ewwel kejl se jkun Melkim li jikkalkula d-djun tal-pajjiż. Issa lejmi li d-dejn tal-pajjiż inġibuh żero, mhux tal-pajjiż biss, tal-Ewropa kollu inġibuh żero. Possibbli imma trid iddeb lura biex iġibu żero. Apparti hekk dan kunu din norbtu l-politikanti li ma jistax jagħmel djun li mhux kapaċi jħallas fit-terminu tiegħu. X'jiġifieri jiġu l-ġenerazzjoni ta' qabilna jagħmlu skoż dejn mhux kapaċi jħallsu u aħna rridu nibbilgħu id-dejn biex igawdu issa. Donnu jirbħu l-elezzjoni li jmiss. Eżatt. Dik minħabba l-welfare li nagħtu l-affarijiet b'xejn biex nidru sbieħ u mbagħad noħolqu l-problemi l qudiem. Allura allura d-dejn ħanħallsuh bid-deb. Jew inħallsuh bid-deb, jew ħanaqbdu ma nħallsu xejn mal-ewwel. Issa, Melkim, mal-dal-kejl se jkun hemm ħanorbtu l-gvern b'kejl ieħor b'doveru b'responsabilità li artna u lejn il-poplu fejn ħanorbtuh li r-riserva ta' Malta jrid itellaħħa għal 550 tons of gold. Fir-riserva dan, 58 euro 65 cents per gram kull ma din nitkellmu 32 million. 32 million fir-riserva ta' Malta m'għandniex 0.06 tons għandna taf xettejt 50,000 euro. Id-disa mill-aħħar din. Jinqala kif tista' jinqala xi ħaġa ħaddur għar-riserva. Issa dak mhux biss. Aħna ħanoħolqu kejl ieħor fejn ħanikkalkulaw id-djun tal-poplu. Il-poplu da kemm qed idum biex iħallas id-dejn tiegħu. Ġiskjaf tal-banking system qed idum sal-pensjoni biex iħallas il-loan, jew qed iħallsu f'10 snin, jew f'5 snin. F'kemm qed iħallsu l-loan tiegħu da? Iktar ma jħallsu malajr, mela l-poplu iktar sejjer tajjeb. Sewwa, u rridu norbtu li kull koppja Maltija nixtiequ nġibuha f'punt fejn ikollha bejn 10 to 15 tons of gold taħt rasa. Issa mhux qed ngħid meta qed ngħid li daħħa nakkumulaw id-deb ħajkun hemm riserva nazzjonali tal-gvern u riserva tal-popolin Malti.
Il-riserva tal-popoli Malti ħadd ma jista' jmissa laqas il-gvern u ħajkun hemm policies kbar biex jipproteġuha u jipproteġu flusna fl-aħħar mill-aħħar. Issa, dak kull medin nitkellmu €58.65 Malcolm. Jekk taħseb ftit u tirraġuna naqa' 550 għandek ċirka ta' 586,000 u titla għal 879,000 ċirka. Vojdir mhux qegħdin nitkellmu xi flus esaġerati li they cannot be reached. U tajjeb ngħidu li d-deb normalment dejjem jola fil-valur u l-flus dejjem jonqsu. Mhux hekk. Dik hi. Minn meta tkellimna l-aħħar darba. L-aħħar darba. Min xtara 5 grams of gold għamel €18 profits palissa. Minn bar, sewa. U minn kellu €10 ġiet. Ġiet purchasing power ta' xi €6-7. Ħalek, vodri. Issa, biex naraw iktar il-kwalità u l-well-being tal-popolin tagħna, irridu noħolqu kejl iktar. Kemm hu edukat il-Malti u l-Ewropej. Da iktar ma jkollok poplu edukat. Mhux qed ngħid li tmur tistudja Marxist degree għax dik mhux edukazzjoni. Edukat fis-sens li il-mentalità tiegħek għandek general knowledge tajjeb m'għandekx għalfejn inti jekk trid l-arfien fuq xi ħaġa fuq kwalinkwa suġġett, accounts, economics, filosofija, kol ma trid tagħmel tidħol fil-website tal-Università, sawek naħseb konfottilhom il-profits. Tidħol fuq il-website tal-Università, tiddownload aw tixtri il-kodba fil-recommended books u għandek il-curriculum niżiltu, rajtu, studjajtu u hekk għandek free education. Vojdiri dik waħda, kemm hu kulturat il-Malti? Kemm hawn Maltin li għandhom small to medium sized businesses? Jew daw il-GDP li qed jola u iktar ġej mill-barrani. Il-Malti huwa physically fit meta aħna nafu li għandna problema kbira bħalissa b'ħafna nies jaqgħu taħt depression. Għal xiex, mela inti di l-ħajja li din ngħixu fiha hija ħajja naturali, di hija ħajja artifiċjali għall-interessi tal-ftit u l-miżerja tal-ħafna tal-massa. X'innovazzjoni qegħdin noħolqu Malcolm u l-innovazzjoni li ħloqna s-sena tal-oħra u fis-snin ta' qabel qiegħda tiġi improvjata biktar innovazzjoni u l-iktar ħaġa kruċjali oħra di kemm qed ikollu ħin liberu il-Malti, qed ikollu ċans jaqgħad tal-ħin mal-familja, mat-tfal. Jekk qed naraw imbagħad ħafna divorzi, jew ħafna abort, eżempju, li qegħdin ġej minn kollu kien, dak għandek problema. Fejn il-problema? Għalfejn hawn ħafna koppji qegħdin jiddivorzjaw. Forsi m'għandhomx inbiżej, forsi tqattaw ħafna ħin ix-xogħol, whatever the reason. U droga wkoll. Dik for distraction iktar biex moħħhom ikunu all over the place u ma jkunux jafu x'qed jiġri madwarhom. X'qed jiġri madwarhom, sorry. Vojdir dik waħda minnhom. Vojdiri iva dawn u kejl li inti bħala l-metlek di għandek filosofija ta' 500 years Malcolm. Vojdir inti għandek perjodu Fix-xahar. Pagament u f'daqqa waħda tal-għalu għal-1000. Kif ħajimpatta fuq iż-żgħażagħ u fuq in-nies kollha fil-verità? Ħanerġa' ngħidlek ħaġa li ġoetlek. Humans, what they learn from history is that they learn nothing from history. Il-banek ilu jgħix u jesperjenza il-bumba cycle li noħorqu l-artifiċjalità, tlajna fil-pik għandna l-aqwa żmien u issa f'daqqa waħda niżlin sakemm nilħqu il-qiegħ. Però il-line of actual control il-line of actual growth qiegħed f'nofs il-graf sew f'nofsa ti vojdir inti toħloq il-boom u mbagħad apparti li għandek il-contraction għandek it-taraf u ġejja l-baż kbira. Il-bank di jafa mhux iblaħ. Issa l-problema ġejja li ara kemm ilna nagħmlu credit expansion, quantitative easing, l-istess metodoloġija waħda wara oħra li issa il-profitti tal-bank huma li maxxi. Għas jekk il-gvernijiet kienu din iżommu artifiċjalment l-interessi baxxi biex in-nies jiddejnu dawk jgħidulhom debt traps. Il-bank mhux ħajingidem, il-poplu ħajingidem, il-business iż-żgħir ħajingidem għax il-business il-kbir. Il-taxpayer jaqalgħu kif qegħdin, però x'ħajjiġri għax di importanti ngħidu għax x'ħajjiġri. Il-businesses, speċjalment iż-żgħar u l-medium u ħajkun hemm ħafna ukoll kbar speċjalment mis-settur tal-finanzi li ħajkollessaw. Daw ovvjament iħadmu n-nies. In-nies ħajspiċċaw qiegħda, dak kulħadd għandu l-loans tiegħu Malcolm, dak kulħadd għandu kontijiet ikel xi ħallas, familja xi ħallas, fojdir daħ nkunu qegħdin naraw aħna kriminalità sploduta. U
Jekk tara pre-2004 il-kriminalità kif kien, toqgħodx tara daw li serqu mobiles fuq il-beach. U le, le, Dik xi ħaġa bla sens li all right, tifhimniex ħażin, imma fejn din nissallhom il-ġurnata homicidi shootouts sora differenti. Ħares ukoll lejn 2006, 2008 u 2011. U wara fi żmien il-COVID ġara fis-soċjetà il-kriminalità sploddiet, gangs jiżdiedu, però sa x'ħajġri apparti hekk. Ħafna investimenti ħajintilfu, aħna m'għandniex l-abilità li noħolqu l-ġid Malcolm, aħna għandna l-abilità li nattrattaw il-ġid. U kif issa il-pajjiż u s-soċjetà ma tkunx iktar attrajenti, il-ġid mhux ħajġi, allura x'ħajġri issa? Issa fl-istess ħin ħajbdew fallu l-banek. Il-banek se jieħdu l-artijiet tista' tgħid il-proprjetajiet tan-nies, għandna ħafna proprjetajiet madwarna li għadhom vojta, vojderi kif dil-mossa ssir ħajaqbad jikrolla l-prezz imbagħad. U min ħajixtrilek l-affarijiet issa Malcolm? Mhux is-senjur. Huwa apart is-senjur. Dawk in-nies b'koll mentalità kollettiva li jiftehmu flimkien li di jagħmluha Malcolm li jiltqajt magħhom daw in-nies ta' barranin mit-tattilet dinja jkunu jgħixu 5-6 f'appartament, jixtrulek appartament ieħor u jikruh li sħabhom li jkunu ġejjin biex Le, tiġu fil-fatt anke fil-ħwienet. U businesses kollha tagħhom iġibu mbagħad il-familjari. Eżatt. Volderi fil-verità min Allura għadaqxejn maluqin. Allura sabiħa dawek Malcolm. Min hu t-tellif issa? Mhux il-Malti u l-Ewropej ħajkun it-tellif. Le, ma jridux joħolqu soluzzjoni għax inti bħal metlek gvernijiet m'hemm l-ebda gvern li ħoloq soluzzjoni. Dejjem problemi ħoloq. Il-poplu ma tgħid issa daqshekk. Issa kif ngħidu aħna jisir xi ħaġa. Issa passoltu storja aħna Malcolm. Jekk tidħol fuq il-ħajdi tal-University of Malta hemm paper research isimha qrajtu 2017 mill-Anthropology. Meta ġew l-Ingliżi u Malta ġabu l-patata magħhom bħal kull pajjiż kolonjat. Jiġib xi ħaġa x'jikber hawnhekk x'nistgħu nagħmlu f'dal pajjiż. U sabu li l-patata għandha klima tajba. Il-Knisja rata ta' teddida il-patata li l-Ingliżi ħajħdulhom is-social control tal-Malti u ħajitlef il-kontroll il-Knisja. Allura x'għamlet il-Knisja Malcolm? Marret tgħid il-Malti li l-patati hija l-forbidden fruit tal-Bibja. Il-Malti daqskemm rasu jibsa għamel 30 sena jmut bil-ġuħ biex ma jiżrax il-patata. Palissa għadna 18 sena mid il-problema, baqalna 12 sena oħra. Vojder issa naraw jekk forsi jiftaħx moħħu. Jittallimx mid-batija. Issa xi ħaġa oħra, ovvjament daw l-aħħar 10 snin, anka mill-ċensiment li ħareġ. Jidher li l-popolazzjoni Maltija naqset bi 17%, dik barranija żdiedet bi 22%. Dan dejjem xem legali, min jaf kemm hemm iktar eluf. Eżatt. U quantitative fl-aħħar mill-aħħar. Inti taħseb li pajjiż bħal tagħna li huwa fl-aħħar mill-aħħar pajjiż żgħir bħala art nibqgħu nġibu n-nies biex inkabru l-ekonomija fl-aħħar 10 snin hekk ġara. Jiena di bħal metlek Malcolm. Il-Malti bdi kif sejrin li nimportaw in-nies għal ċertu impjiegi di within sa 2030 mhux ħajfdan Malti kif nafu aħna monolithic Maltese u ma dak l-iskop tagħhom li ma jikbirx il-Mal. Xi darba ħolqu policy to encourage the birth rate għax għamlu 4 xhur maternity leave. Wow! Wow! Ejja ħaqna mil. Vojder daw mhumiex policies biex kabbar il-birth tal-perjodu qed jiddiskutu Ara naqa. Vojder iva, aħna Maltin nagħmlu inqas minn 300,000 tista' tgħid l-aħħar Maltin beruqna madillar telwa u Ewropej nagħmlu l-aħħar inqas minn 700 million minn 7.8 billion global population. U aħna biss qed ninqerdu, razza tagħna biss qed tinqered. U minn daw is-700 miljon ħafna anzjani. Eżatt, kif imutu daw daqshekk spiċċajna. Le, Volderi. Mela iva, aħna bħal metlek Malcolm irridu li kull koppja Maltija u Ewropea jikollha 4 titfal. Kull koppja trid taffordi 4 titfal, però biex taffordi 4 titfal Malcolm jrid ikollok mhux 4 xhur maternity leave, 2 maternity leave, għax aħna umani Malcolm maħniex robots, maħniex skjavi għal globalisti u għal kniżel lemmen fuq. Aħna umani, daw l-affarijiet jieħdu l-ħin tagħhom.
Imma nirringrazzjaw l-Alla li għandna child care centers biex jaħdulna l-uliet. ma li jitwilet ħalli l-mara u r-raġel dejjem ikunu għax-xogħol ma jarawx it-tfal u it-tfal jitrabbew mit-child care Fil-fatt, centers. mux se jizbal, forse mwaqfek sekonna, safejna fien l-unika pajis fl-Europa li għandu qed speċi jipromotja biex ikollhom tfal. Ġo pajjiżhom huwa l-Ungerija, u hekk mhux sejjer żball għamel li jekk ikollok 4 tfal jew iktar, il-mara ħajjeta kollha tax free. Iva, dik waħda. Biex ovvjament tinċentiva li jkollok in-nies tiegħek fl-aħħar Dik mill-aħħar. waħda mill-policy li għandna aħna. Għax da aħna tajjeb ngħidu, inti bla tfal, il-pajjiż aħna ħanġibuh qisu fabrika. Eżatt. Jiġu hawnhekk in-nies jaħdmu, Eżatt. ħalsu ftit taxxa jew jaraw kif jevadu iktar it-taxxa, u that's it. Daqshekk biss foldri Ħabsin bil-pulit. ekku. Ħabsin Lela jiena ħabsin bil-pulit. U iva, di waħda mill-policies sana, eżempju, aħna rridu nagħmlu li fl-imperju tagħna f'Nova Ewropa, malli inti jkollok 4 tfal, daqshekk għamiltu xogħolok għas-soċjetà, ma mhux ħatħallas iktar taxxi esaġerati u ħadd tispiċċa no tax. Dik lejm li rridu naslu fija, Melkim. Bħalissa ma nistgħux naslu fija il-flus huma ġas karta. Ma jiswew xejn. Però jekk ikunu bekkjati mid-depi mbagħad dik storja differenti Melkim. Il-valur, eżempju, meta konna taħt il-Bretton Woods Agreement, ma teżistix inflation, ma teżistix. Ħadd ma tistax taqbad timmanipula l-flus. Żgur, le, Però kif l-Amerika biex tmur għall-gwerra bdiet timmanipula l-flus għal-Vietnam War. Għabadhom Charles de Gaulle, il-President Franċiż, għallhom irrikwestjaw fluskom lura qabel il-Bretton Woods Agreement kien. National currencies backed by the dollar, backed by gold. U ovvjament id-dinja batlet id-deb kollu tagħha ġol Amerika ħafna minnhom biex for safekeeping. U dabba hemmhekk. Qed tifhem Franza eżempju. Dik il-komedja ta' Franza. Vojdiri iva Melkim, di xi ħaġa li minn għalina li ma tifisser xejn u nqogħdu nitkellmu id-deb ħaġa antika. Id-deb xi ħaġa antika ma ilha 4,000 years. 4,000 years. Taqla l-bniedem mill-kull fawl li jidħol fiha għax jimmanipola l-flus. Din ilha sseħħ minn the fall of Athens. Fil-4th century BC, iċ-Ċajna bbenjat l-użu tal-flus tal-karti. 4th century BC. Mela, xi ġimgħat ilu fallew xi ftit banek ġewwa l-Amerika, però għalajn in-nies, tipo għal-medja donnu għalu nisma kien jisu accident zaħirek. U ġi kollox għan normal. Taħseb dan huwa minnu anka fl-isfera li għaw numru ta' pajizi fid-dinja kollha li qed jiddropjaw l-użu tad-dollaru. U di, ovvjament, ma nisimgħuhom kien fix-xena lokali għax konvint lill-Parlament jekk hemm tnejn li ta' jifhmu ovvjament x'qed jiġri fuq dal-affarijiet. X'impatt ifisser li d-dollaru qed jiġi droppjat minn ħafna pajjiżi, meta speċjalment nafu li hu llum hija puppet totali tal-Amerika. U li m'hemmx. L-ewwel ħaġa Melkim, who controls the media, controls the narrative, therefore controls the minds of the people. Li qed tipprova tagħmel l-Ewropa palissa għandek civil unrest kullimkien ħadd ma jrid il-gwerra, kulħadd jipprotesta for whatever reason, ħafna minnhom ħabba l-multikulturalizmu għandhom ukoll issa għax issa ovvjament qed naraw kampijiet tax-xellugin. Eżempju, min qatt ħaseb li n-nies li kienu qabel LGBT issa din jissapportjaw ir-right wing. Tista' xi darba taħsibha ta' żgur għax indunaw li jintużaw bħala puppet. Le, fil-fatt jiena kelli xi persuni diġà minn dil-komunità hawnhekk intervistajnihom u fimni tista' tgħid li daw, ħalli, ovvjament mhumiex right wing neċessarjament, però s-sens komun ġo moħħhom qiegħed hemmhekk. Eżatt. U qed jiddejqu li qed ikun hemm dawn l-NGOs li donnu jitfgħuhom bil-fors magħhom. Eżatt. Għax huma għandhom dik is-sesswalità speċi ma tistax taħseb. Eżatt. Jiena rrid naħseb għalik. U daw ovvjament totalment kontrija. U għedin jirrealizzaw li they are being used as a pawn li huma jridu jimplementaw aġenda u jużaw lilhom. Jitfgħu lilhom fuq quddiem. Mhux hekk. U dawn huma l-istess nies li qed jirċievu l-fondi mill-istess nies tal-Open Borders eżempju li qed daw li jippotrejjaw lilhom infushom tal-environment. Tgħidli l-environment mhux tajjeb da żgur li tajjeb. L-environment importanti, infatti dik waħda mill-problemi li għandna. Però bl-overpopulation. Overpopulation, ma tistax inti jew ħadd ikollok overpopulation, jew ħajkollok l-environment.
issa għandna roof gardens, jagħmlu lek parking roof gardens biex issaqihom ma nafx kif issaqihom dawk mhux fuq xi bowser u ssaqi bil-bowser. Imma insomma hija Vojder daw li qegħdin jippruvaw jagħmlu l-gvernijiet Malcolm. Qegħdin jippruvaw jqajmu il-konfidenza fihom infushom. Billi jikomplu jimmanipulaw in-nies, għax li ovvjament issa tattika normali ġiet normalizzata, ħalli jekk jiġibu l-konfidenza tal-poplu jistgħu jmorru għall-gwerra. Fil-każ tal-Ewro eżempju, jekk terġa' jkollok il-fiduċja u l-konfidenza fil-Gvern Ewropew, terġa' tissaħħaħ il-munita, waħda minnhom. Imma jista' tissaħħaħ il-munita ġas konfidenza, da żgur li le, fantaxxenza, ma tistax. Vojderi, is-sitwazzjoni mhija xejn normali. Id-dollar qiegħed jikrolla u ma jriduh jikrolla, però d-dollar bħall-istellina kienu juru real measurements of gold. Id-dollar kienet backed by a certain percentage of metals, precious metals. Kellek fi żmien gold and silver, ma deb, vojder kellek dawk. Vojder dik il-power tal-Amerika. U meta trid tista' tagħmilha, tinsiex l-Amerika għandha 8.1 tons, 8,100 tons of gold, ċirka f'dak l-ilma, ġo riservi tagħha. Vojder jekk trid tista' tagħmilha. Imma x'iridu minn flok, tinsiex hemm id-Democrats. Jiridu digital currency, slavish currency, ħalli inti tkun ikkontrollat. X'tagħmel u x'ma tagħmilx, il-ħin kollu dejjem ikkontrollat. Apparti dik, jistgħu jimmanipulaw il-flus kif iridu, kif jaqbel lilhom, is just digits on a number. U l-inflation dejjem titla. Issa, ħafna mill-pajjiżi qegħdin jiddroppjaw id-dollar for the right reasons, Malcolm. L-ewwel ħaġa, in-nies qabżitilhom, in-nazzjonijiet kollha qabżitilhom li jiġu bullied bid-dollar. Aħna, meta ġejna grey listing, waħda mill-problemi li kellna kienet ħabba d-dollar. Ovvjament, ħadd ma tkellem. Ħadd ma tkellem, ovvjament, għax irrestrittjawna l-użu tad-dollar. As il-label. Issa, apparti dik, iddejqu n-nies, in-nazzjonijiet jiġu bullijati mill-Amerikani bid-dollar, dan kollu bis-sanzjonijiet, dan kollu għax ma jaċċettawx l-imbarazza filosofija Amerikana, bir-rispett kollu. L-Amerika palmet li qiegħda tinqasam, da kulħadd jafu li qiegħda tinqasam l-Amerika minn ġewwa, jafu x'ħajjiġri sa 2030 dawn ħadd mu iblaħ, kulħadd għandu l-analisti jew vojder ma nafx fejnhom l-analisti Ewropej illum il-ġurnata biex nitkellmu fuqha di. Però x'qed jiġri? Issa di qiegħda tinħoloq il-BRIC Alliance, BRICS Alliance. Issa għandek kważi South America kollu, l-Afrika minn ponta s'isfel. Dieħla magħhom. It-Turkija li kienet fin-NATO milux għadha kif għeddiet lil-denna l-Grik li ħadd invadihom jekk jitlu Erdogan f'Ġunju. U ġas naqas lep on the wrist pas-soltu mingħand sħabna tal-EU. Imma mbagħad għall-Ukrajina mbattlu ġidna fuqhom. Imma dik irħila. Vojder dal x'qegħdin jagħmlu l-BRIC. Il-BRIC qegħdin jippruvaw joħolqu an international monetary system u financial system barra u alternattiva minn dik tal-West. Vojder is-sanctions mhux jibqgħu joperaw. Apparti dik, daw qegħdin jippruvaw joħolqu a political order to fight the G7. Fil-verità, il-BRIC hija paper alliance. Għandek is-Sunni u x-Xiti eżempju, il-inkollu jiġġieldu bejniethom. Għandek ċertu kulturi Afrikani ma jaqblux bejniethom. Għandek ċertu pajjiżi fis-South America l-istess ma jaqblux bejniethom. Biss għandek ir-Russja u ċ-Ċina paper alliance. Ir-Russja tiġri l-istess problemi bħalna nitilfu partijiet minna fi Vladivostok. Biċ-Ċiniżi mmurru hemmhekk jikkapparaw ħalli mbagħad peress minħabba l-international law. Mbagħad jgħidu di issa tagħna x'issa aħna hu d-dominanti hawnhekk bħal-Kokosov eżempju li ġara fis-Serbja. U hekk ħajjiġi f'ħafna locations oħra tal-waqt. Vojder di li qed jiġri ħajibdew jużaw iċ-Chinese currency. Deep down ħajsaħħu ċ-Ċina bażikament, ħajkunu dawk taċ-Ċina. Però għandhom ħaġa favorihom, daw ħajbijaw iż-żejt u r-riżorsi tagħhom biċ-Chinese currency. Vojder issa l-Amerika tista' tagħti sanctions kemm trid għax irrelevanti ġiet l-Amerika issa li jekk inti trid timponi xi ħaġa issa jkollok taqbad l-armi u tmur tibbombardja ħalli mbagħad jekk tagħmel hekk inti għalfejn jużawlek is-sanctions ħalli jidhru sbieħ. Jekk imur jibbombardjawlek bħalma kienu għamlu eżempju fil-Jugoslavja. 21 days carpet bombing u issa l-Iberia kabba l-Ukrajna dik issa ntnesiet. 21 days carpet bombing. Sewa
x'ħajġri fl-international field, dak issa kulħadd ħajdur kontrija. Allura din ma jaqbliliex. Issa, ovvjament di l-Amerika nafu li meta Gaddafi prova jagħmel l-istess ħaġa ġabu biskuża li għax hu dittatur. Meta fil-verità din mhux għax kien dittatur, għax prova joħloq the African currency backed by gold u iż-żejt u r-riżorsi tagħhom jibbeħħuhom bil-currency tagħhom mhux bid-dollar, allura mbagħad invadewh. Issa, meta kien hemm dak il-perjodu għax aħna għadin tajjeb ta' palissa biex noħolqu distractions il-ħin kollu. Id-dinja, il-mainstream media kienet il-ħin kollu f'da żminijiet kif iċ-Ċina bdiet tattakka. Il-dollaru Amerikan li bdiet tattakkaħa like a pro, tista' tgħid. Ġara, il-medja kien moħħax l-ewwel President Trump ħajjiġi arrestat minħabba xi ħaġa li kienet jagħmel insomma. Għax nażatlu porn star. Kemm in-nies iħallhom distracted b'daw il-low politics u l-low culture affairs. Min taħt l-America's preparing for war. Vojdir iktar ma nħallu l-gvernijiet tagħna u tal-EU jibqgħu jikunu pro-Amerika u jirriskjaw ħajjitna, aħna ħajkunna nitlu f'gwerra grazzi għal NATO. Għal xiex għandna nitlu f'gwerra l-Amerikani. Imponewna social construct. Tawna il-finanzi li għara kif ġabetna. We own nothing to America. Allura xiex qed nissajdjaw magħha. Le, fil-fatt, naħseb sejjena mhux xifen tiegħu, l-unika wieħed li donnu qed jirrealizza x'qed jiġri fl-Ewropa, ovvjament issa ma nafx ħajamel, huwa Macron. Le da għalmenu qal ma jistax ikun qal nibqgħu nagħmlu kull ħaġa li jgħidulna l-Amerikani, għax ovvjament da jafek ħajitlef tipo l-business ma' China, għaddiju. Imma xi qed jgħidlek Macron. Ewwel ħaġa Macron għandu his house is in complete disorder. Civil war qiegħda few months away. Dawk ħin kollu jiġġieldu ilhom 3 snin għaddew. Mela, u ħabba Macron. Vojder ikkonverti Macron ma tinżillix. Li fil-verità li inti l-uniku ġi superpowers li għandek rising superpower u għandek the only nuclear power fl-Ewropa li hija palissa Franza. Ovvjament mhux qed nikkalkula l-Ingilterra x'edha barra mill-EU. Sewa. Issa, jekk ħammurru f'gwerra, min ħajbat l-armata tiegħu, l-uniku armata b'saħħitha? Ħajibata tiġġieled liċ-Ċiniżi jew ħadd iddefend il-borduri tagħna ta' Franza. Vojdiri għara x'dejn u x'losses u x'depression ħad tidħol fih Franza. Però mbagħad għandek il-Polonja li jagħmlu x'jagħmlu daw il-Pollakki dejjem jispiċċaw on the wrong side of history. Dejjem. Issa x'qegħdin jagħmlu? Poland qiegħda tkabbar. It-tieni l-ikbar armata li ħadd irreplejsa l-Franza dalwaqt. X'kapaċità għandhom ma nafux, s'issa dejjem għalaw xabam. La, u 50 jem Volderi jispiċċaw Imma qegħdin joħolqu xi novitajiet ġodda li jisu kollox qed jaqa' silent fuq dawn l-innovations li wieħed huwa tajjeb li jiċċekkjahom dal-military technologies tagħhom. Issa għandek l-Ukrajna titlob il-Polonja biex tintervjeni u jtuwa r-reġjuni, ovvjament da mhux Ukren, da mhijiex Ukren. Allura kif qed tiġi tiggambilja reġjuni Ukrajni u tihom il-Polonja biex tidħol f'gwerra? Issa, Macron li qed jirrealizza għax niesu qed jipprotestaw u il-protesti huma pregnant bl-idejat ta' Nova Ewropa ta' Arthur Kemp li rridu a Europe of regions and of the European people. Irridu pajjiżna lura ma rridux inkunu l-puppets tal-Amerika aktar. Fl-aħħar mill-aħħar, da Macron kien fil-lig magħhom għax kien jaqbel lilu mal-Amerikani. Issa ma jaqbelx lilu ma jgħidx ikun mal-Amerikani vojder dinsa li għax qed jikkonverti. Għax qed jara milli qed jikkonverti imma almenu donnu nduna wqal. Induna wkoll issa x'qed jiġri li ħafna leftists li kienu jissapportjaw għandek daw li kienu pro-open borders li Macron kien pro-open border. Issa din jirrealizzaw taf xettejt minn 40% mill-leftists qed jgħidulek għawes immigranti. Taf xettejt inti li għandek il-left u r-right ma' qudin flimkien minħabba l-pensjonijiet għax qed tiġibhom skjavi għall-interessi tiegħek. U daw il-Franċiżi għandhom huma pregnant bl-idejat pal-French Revolution, Malcolm.
Issa, però, kif qed tara bħalissa l-preżent inti tal-Ewropa? Għax fil-verità jien almenu qed nara l-preżent u l-futur. Xejn sabiħ, x'meta tibda tara dal-affarijiet kollha li semmejna hawnhekk. Għalkemm huwa veru li qed isiru protesti, ovvjament il-medja tiċċensurhom minn kullhom kien daqs li kieku mu jsir xejn. Però taħseb ħajkun biżżejjed għax donu tant kemm għandhom poter daw il-ftit nies ta' kollox u kontroll fuq kollox li diffiċli biex naslu x'imkien. Where there's chaos, there's opportunity. Jiena tinsix qed nkellmek issa mill-entità ekonomija. Jekk għandek pajjiż għal xi xinħoloq chaos ġo pajjiż. Nitfgħu eżempju l-immigranti għal nies joqogħdu jġildu flimkien dak għax iswed, dak għax arbi, dak għax abbi, dak għax hekk, dak għax. Però waqt li għandna din niġġieldu bejniet nisna boloħ, huma din jagħmlu l-affarijiet minn taħt u qegħdin ixaħmu butom, dik il-verità kollha. Issa, Arthur Scamp, Carlos Shahaji, sorry, fil-ktib tiegħu On War, jiġi jgħidlek point minnhom li xi kultant huwa advantageous meta gwerra tħammela fit-tul. Ma titlifx ħafna riżorsi u l-dawk li qed titlef tirreplenixxihom time too, però qed tħalli gwerra d-dejja. Għax jaqbil qed tħalli għaddejja fit-tul. Għal xiex imma jaqbillu hekk. U wara kemm chief strategist li għandna fl-Unjoni Ewropea kemm waqgħu kexxun hekk ara ġod trappola, imma jaħsbu li qegħdin jirbħu. Mhux hekk. Imma il-preżent tal-Ewropa mhuwa xejn ħażin, mhuwa xejn sabiħ Malcolm. Mhuwa xejn sabiħ. Issa, l-Ewropa m'għandha l-means, l-resources u laqas is-social capacity to go to war. Ma tistax tmur f'gwerra. L-ewwel ħaġa tkun attakkata mis-south, mill-east u ħatkun attakkata from within. We will be conquered in less than 7 days, issa tgħid. Plus, battalna ġidna l-armi kollu fl-Ukrajna. Jekk nitlu f'dil gwerra, ħajkun massakru għalina l-Ewropej. Fil-fatt minn għalija anka il-gvern Ingliż qal aħna kan tħurġa gwerra għal m'għandniex iktar għal minn għalija ġimgħatej għandhom. Eżatt. Ħajbatluna oħra f'Ukrajna. Ara kif tista'. Issa, Malcolm, apparti dik, ma ninsewx ukoll ħafna pajjiżi huma kontrollati għax iċ-Ċajna tikkontrollalhom il-geostrategic infrastructural assets tal-pajjiż. L-enerġija, logistics, l-education system, l-ilma. U daw il-key infrastructures qegħdin fid-din il-gvern Ċiniż. F'għajdir il-moment li ħatmur tagħmel xi ħaġa kontra ċ-Ċajna, bob tollilek xi ħaġa minnhom, jew tissillek xi ħaġa minnhom, daqshekk taqbad tikkollassa. F'għajdir daw daħlu f'trappola biex jidru sbieħ mal-Amerikani daw fl-aħħar mill-aħħar kienu handpicked. Malcolm. Kulħadd jaf li kienu handpicked għall-interessi għall-Amerikani. Infatti minn dil-gwerra tal-Ukrajna u r-Russja. Ir-Russja marret tajjeb. L-Amerika marret tajjeb. L-Indja tgħix kemm marret tajjeb. Iċ-Ċina marret tajjeb. L-Ewropa biss marret ħadd. Kullimkien mar tajjeb barra l-Ewropa xtrid tilaq l-Amerika. Fl-aħħar mill-aħħar, America has no permanent friends nor enemies, only interest. U da qala Henry Kissinger li dakin xi ħaġa jifhem. Xi ħaġa jifhem diplomat tagħhom u tagħmel sens għax ma toqgħod tara. Eżempju, il-woke philosophy, għalfejn ġew irtuilna. U x'qed jiġri għal xiex? Dieta dajjef il-West. Kif inti trid tmur meta konvertjajt il-gvern dawartu feminist. Feminist biex qed ngħid għall-mara u Le, fiżikalment tagħmel differenza. Ovvjament. Tifhimniex ħażin. Apparti jekk, għamilt tassedju assolut daw l-aħħar 10 snin u fuqhom tattakka ir-raġel meta dan ħajmur jiġġieled, sewwa. Mhux għax l-ugwaljanza mbagħad ma jridux. Però mbagħad trid tmur qed juru snienhom daw u jimbħu u m'għandhomx biex jikdmu għax dik is-sabiħ għax li kont tgħid għandek biex tikdem tgħid paċenzja. Imma m'għandekx biex tikdem. U hekk timbaħ fuq nazzjon li għandu soċjetà maskili, mentalità maskili. Il-5 pajjiż fid-dinja bl-inqas national debts fid-dinja. Il-5 pajjiż fid-dinja bl-iktar debt fid-dinja. U aħna merqin fid-deb. Fid-dejn, sorry. Vojdi, oraj, mhux qed ngħid li jarwinita tifhimni x'ħażin. Imma ma tistax inti l-Ewropa tmur gwerra, orajt l-Ewropa jekk taqqat il-riservi kollha. Tista' tmur gwerra
ma' Russja, imma naqqalaw xaba tajba li niġu esterminatjati u l-kontinent jintilef kemm trut salib. L-Amerika mhux ħad tiġi taqbis għalina għax l-Amerika għandha s-South issa x'tiddilja miegħu, għandha il-West x'tiddilja miegħu, iċ-Ċina infatti biex iżżomm il-preżenza tagħha fil-Pacific tista' timmaġna kellha terġa' ddaħħal ir-retired personnels. Vojderi biex iridu U fil-verità minn naħa ta' hekk iridu naraw daqsxejn ta' geopolitics. Kien jagħmel sens li flok wiċ li hemm imexxu l-Ewropa jiġġieldu ma' Russja. L-Ewropa u r-Russja kellhom ikunu flimkien. Eżatt. Biex jilqgħu għas-saħħa enormi li għandha ċ-Ċina. Mhux għaqdu lir-Russja maċ-Ċina. Għalhekk. Li għandu infinity ta' riżorsi. Il-problema jeda leadership problem. Ma jinteressanix views għandhom, ħankun nismijek, il-problema jeda fil-leadership tal-Unjoni Ewropea bil-nation governments b'kollox, nation states b'kollox. Hemm nies inkompetenti tal-mod maniera b'mod esaġerat. Sewa li qegħdin f'ċertu tmexxija li jieħdu ċertu deċiżjonijiet. Inti x'jiġifieri li l-pajjiż tagħna huwa neutrali għandek pożizzjoni fil-United Nations Security Council tiġi titlaq il-barra mill-United Nations Security Council. Meta tidħol ir-Russja m'għandekx dritt. Aħna neutrali u dik breach tal-Kostituzzjoni u l-gvern irtaħares fuq dik. Min se jibgħata los? Min sejjer jiġi? Mux aħna jaraw il-konsegwenzi. Mux għalek, li jista' jkun ikonna il-qoddim meta tinbidel daqsxejn il-folja. Europa l-metlek Melkim. L-Ewropa għandha tista' tgħid 3 distinct parts palissa. Il-futur tagħha għandha part minnhom l-ewwel part tista' tgħid li jew tissieħeb man-NATO tibqa' telaq l-Amerikani sewwa u tispiċċa tiġi exterminated. Jekk tirbaħ, tispiċċa taħt komuniżmu sfrenat fejn niġu skjavi aħna. Niġu skjavi. Biex huma jikkontrollaw kollox, u aħna niġu gvernati mill-Amerika. Sewwa, ma tarax. It-tieni option għandna li nissibħu mal-BRIC Alliance li fażulla tkun. Ma tagħmilx sens minnaħa ta' Ewropa. Għalina tajjeb li hemm il-BRIC Alliance palissa. Żgur għax qed iġġifted bilanċ. Apparti li ġifti fi bilanċ, nistgħu nibqgħu neutrali fl-aħħar mill-aħħar we owe nothing to America, nothing. Aħseb wara l-uliedna. Nibqgħu neutrali u peress li daw il-protesti li n-nies iridu nova Ewropa, innatfu darna u nibnu iċ-ċivilizazzjoni tagħna mill-ġdid. L-Amerika użatna kemm felħet, issa nistgħu mmwarbu għalhem, issa rridu naraw l-interessi tagħna. U jekk immurru għal dil-pat, palma din jikunu l-protesti li jiena l-protesti jiena qed narahom għax fl-aħħar mill-aħħar da li qegħdin jiġġieldu għal jkollu jagħmel parti mill-filosofija ta' Nova Ewropa li n-nies iridu lura l-identità tagħhom, libertà, il-komunità tagħhom kollox sewwa li l-Amerika dik tritilna. Vojderi jien qed nara 3 parts, daw it-3 parts, u iva għandna ċans li nużaw il-BRICS Alliance for our advantage. Mux qed ngħidlek li nissibħu maċ-Ċina ma tarax. Le, mhux hawn. Imma nistgħu nibqgħu neutrali, innatfu pajjiżna, innatfu l-istituzzjonijiet minn daw il-ċertu influenzi barranin li ħakmu ċertu nies, li ħakmu ċertu istituzzjonijiet u minn hemmhekk dimnu ċ-ċivilizazzjoni tagħna nibnu il-kontinent tagħna mill-ġdid. Issa, domanda oħra, semmejnija ta' diġà ftit jew imma niftħu daqsxejn iktar. Il-medja tal-Ewropa u jiena hawnhekk ġiljet u nibqa' ngħid li fil-verità hija kontrollata x'inti anke l-fatt li daw ibbenjaw eżempju in-news agencies kollha Russi. Tisma' qampina waħda. Jekk tara fil-Facebook illum hekk tara news miċ-Ċina jgħidlek di state controlled media bla bla bla. Però s-CNN u hekk alla jbirek da m'hemmx aġenda, da ovvjament suppost neutrali. U ma tipinġunna li donnu li hu għandha l-backing kollu tad-dinja kontra Russja. Meta fil-fatt min jaqra daqsxejn għax taqra dak kull ma trid ma tix tkun mort l-università. Jew xi ħaġa kif semmej tajjeb inti, għandek il-BRICS qiegħda tikber, tista' tgħid qed tespandi Għandha 40% palissa. Lej, l-Afrika folder da meta tgħid inti mbagħad għandek pajjiżi bħal l-Indja, Ċina, Russja, daw diġà nofs id-dinja
U l-Brazil, superpower U oħra. l-Brazil, South Africa, Argentina. Volderi, Argentina, pratikament kullum kien. Daw kollha qegħdin fil-verità daw qed jagħmlu l-business ma' Russja, qed jiġu jitmelħu Volderi mill-EU, qed jiġu jitmelħu mill-Amerika. Volderi x'verament qed jiġri għax inti mbagħad il-gwerra di ħadd kompli tespandi jew fil-verità kif qed l-ewwel inti r-Russja tkunu intelligenti qed itawlu l-gwerra għax huma fl-aħħar mill-aħħar jaqgħu ħafna iktar flus. U għad isir kulħadd sinjur magħhom ħlif l-Ewropa. U apparti dik, qegħdin jiġu ttestjati ċertu armi ġodda, kemm Ċiniżi, Russi, whatever. Qed jiġu ttestjati in real life. Vojderi, ovvjament, Europeans qegħdin imutu hemmhekk biex Zelensky jkun l-imperatur tal-Exis. Biex dan kollu, jekk jirbaħ li inti sekettejt, Malta tmur gwerra kontra anka l-Libja, għara kif jissa jkun tirbaħ. Tirbaħ, l-għu. Aħseb wara tmur gwerra kontra l-Amerika, tista' Malta terbaħ kontra l-Amerika, tkun vera meġnun biex taħseb. Le, fil-fatt jiena Issa. nara ċertu kommenti tan-nies. Kulħadd Malta qed kulħadd tgħidu għax inkisru r-Russi, Malta tkisser xi ħadd. Malta b'naval warfare ta' Għalija Voldera ma nistgħu dik aħna mela. Jew b'naval warfare ta' Malta u sakemm tħeġi lajnuna din ngħidu less than 4 hours. Malta tkun waqgħet, aħseb wara. Issa, li qegħdin jippruvaw jagħmlu qegħdin jippruvaw iġibu l-konfidenza tal-poplu to go to war, tinsix daw. Mhumiex laqgħat raw gwerra daw ġew easy, comfortable, biex jidru sbieħ u jilaqgħu sugar daddies saħħu mhux iktar minn sugar daddies mhumiex daw biex huma handpicked apposta għal dawn l-affarijiet biex ikkissru l-Unjoni Ewropea sewwa. Issa qegħdin iduru daw biex jiġibu il-mentalità Ewropea jiġibuha in line man-narrattiva tagħhom fil-verità jekk tittara news tar-Russi u hekk. Ma tgħaddix palma l-gvern jekk irid jgħaddi policy flok jgħaddi mill-bib jgħaddi mit-tieqa, il-poplu l-istess ħaġa jista' jagħmel. Jista' jagħmel, ovvjament il-poplu ġibnieh ma jaħsibx. Eżatt. Ma jfittix. Iktar ma ġib il-poplu ignorant, iktar aħjar biex tikkontrollah. As simple as that. Pal-medna, l-Ewropa mid-dinja kollha, l-Ewropa biss l-iktar telliefa l-bqija kulħadd tagħmel profitti minna dil-gwerra, aħna biss tlifna u qegħdin nbattlu ġidna fuqu. Ovvjament, il-West għadu għet jibqa joħlom bis-sanctions li iktar met jimplementa sanctions issa von der Leyen. Iktar tibati. Issa von der Leyen marret tagħmel l-ikbar fawl, marret tgħid jekk iċ-Ċina ħatibqa tassisti tagħti l-armi. Kif qed tinbaħ inti meta m'għandekx biex tikdem? Kif qed tinbaħ meta di ċ-Ċina l-uniku pajjiż fid-dinja that it can sustain a total war għax grazzi għall-Amerikani li kissru l ċertu key strategic industries marru ċajna. U daw jistgħu joħolqulek mirro resource għal finished goods u tista' twaqqalhom mit-ajruplan, jerġgħu joħolquh mit-ajruplan ġo pajjiżhom. Jekk iwaqqgħu mit-ajruplan tal-Ewropa jew tan-NATO, tista' tibnih? Tażgulli le. Tażgulli le. Vojdir allura biex ħaniġġieldu daw jisom din jgħidulna bil-pulit li they want a nuclear war. Nafu li ammunitions memx u jekk tibqa' timbaħ xi darba tingidem. Da, iċ-Ċiniżi stess meta tkun naħdem mal-Gvern Ċiniż eżempju jien ma dorx kontra għal xejn. Meta tkun naħdem miegħu kien hemm wieħed ħajab fil pożizzjoni partikolari fejn qalli ismani, qalli dak qed jipprova jinbaħ u qed jikdimna. Qalli iftakar li aħna għandna snin ukoll biex nikdmu. U dik iġġibni nseħ li ovvjament daw nabatu l-progressive leaders tagħna għal summit magħhom u jisu ma daħal ħadd vojdir biex xaraw kemm ġew irrelevanti. Le fil-fatt teħer tinsemmilek ukoll. Macron u Ursula marru jintaqgħu ġo ċajna di Volder da tefaħħom ġo mejda fiha daqs kwart ta' ground tal-futbol biex żgur laqqas joqgħod idejhom. Il-body language titkellem wieħed Volder jiskom tfal qogħdu hemmhekk. Eżatt. Kemm ngħid jiena xirrit u speċi daqqas biss ikkalkulawhom. Issa. U kellhom imbagħad kellu jumej qabel kellu mar-Russja u ovvjament daw qogħdu jieħdu bidej xulxin u Volderi min irid jifhem jaf x'qed jiġri fid-dinja. Ja issa. Ovvja. Għalfejn hija stupidax nbattlu ġidna u nibqgħu nagħmlu l-edawa fuq l-Ukrajna. L-Ukrajna rajt għandha riżorsi, però l-iktar pajjiż korrott fid-dinja. Fejn l-oppożizzjoni eżempju? Il-poplu laqas irrid ikompli jmur jiġġieled, mela
li tara l-pulizija dejjin jiġi jaħt fek tikxaba tajba jitfek ġol karozza għal-front riding voluntary service, ma tarax. Le, mux jek. Vojderi da, il-life expectancy fil-front line edha 4 hours għall-Ukrajini. The real war, it's in Taiwan. Għal xiex in Taiwan u mux f'dil fantaxxenza l-Ukrajina li għedin jamlu bija daw il-xellugin. Taiwan, who controls Taiwan, controls the technological realm. Jekk China tikkonkerja Taiwan, within a month jikollhom 100-year quasi advantage fuq id-dinja u jikkontrol technological field. U għalhekk l-Amerika, it doesn't have friends, it doesn't have allies, it only have interests. Li kieku Taiwan m'għandhomx il-microchip. Ma jinteressaħħom xejn. Tista' taqgħu tibbombardu tagħmel li Anzi, ejja noħolqu xi ħaġa biex nidtlu aħna u nieħdu xi ħaġa minn hemm li kieku. Issa, l-Amerika diki tgħid għax il-mentalità tagħha tgħid jekk jien nistenna jekk taqa' Taiwan, mela jekk jikoll immur bit-teknoloġija li għandi palissa kif għandi l-vantaġġ. Palissa, whether we like it or not, l-Amerika għandha technological advantage. Xorta nemmen li ċ-China għandhom xi technological advantage. Ma nafux bihom. Ma nafux bihom, taw ir-Russi. Però Imma the more you postpone, ovvjament, ħajkollhom. The real war edemmek. U jien iktar tinkwetani meta mbagħad għandek pajjiż pat-Turkija li għeddet il-Greċja, is-soltu l-progressive leaders għax kompetenti naqas on the wrist lit-Turkija għax it's advantages għalihom it-Turkija sewwa. U għat ibellawilhom li jekk inti pajjiż neutrali m'għandix kienu jaqbes għalik. Fil-verità għedin ġol Ewropa ħadd ma jaqbes għalihom. Eżatt. Volderi. Issa. Biex tara kemm. Issa, it-Turkija qiegħda titkellem biex tidħol mal-BRICS Alliance, Vojder ħad titlaq minn NATO. Mhux jekk. Vojder da, ara għandek il-Ġermanja, 3/4 mill-Ġermanja kolonizzata mit-Torok. Daw taħseb int li ħajġi jissibħu ma' tkun vera altru stupidu qed tgħid ġo fantaxxenza biex taħseb li daw ħajġieldu jmutu għalik. Ta' daw ġewwek biex jerdhom il-fuq. Issa fil-futur qarib. Min tara però li ħajmexxi mhux nixtiequ, min taħseb li verament ħajkun. Iċ-Ċajna, l-Asja, r-Russja, l-Ewropa, l-Afrika. Il-verità dawek, jiddependi x'ċertu deċiżjonijiet ħajjittieħdu issa. Jekk immurru f'gwerra, Melkim, wis probabbli laqs ikun hawn popolazzjoni x'tiġi gvernata bħalma kien qal Einstein. World War III will be fought with nukes, World War IV will be fought with sticks and stones. Għax ikollok terġa' tibda kollox from. Għax ħajkollna mmorru nuclear war bil-fors. Issa jekk tibda nuclear war, l-ewwel ħaġa għandek 3/4 tad-dinja tiġi uninhabitable. Vojda ma tista' jisek orrajt issa tmexxi imma you're leading. La ħajkollok il-tumut żgħir iktar in-nies ovvjament. Il-mistoqsija iktar qiegħda li kieku l-Ewropa żomm min-newtralità. Li kieku kif qed naraw it-tmexxija tad-dinja sseħħ. Dejjem jekk l-Ewropa iżomm min-newtralità. F'dak il-każ, jekk l-Ewropa żomm min-newtralità, l-Amerika ma tistax tmur f'gwerra. Vojdiri l-Ewropej jiżommu l-Amerikani milli jmorru f'gwerra. Nistgħu noħorġu minn NATO u noħorqu l-armata tagħna. Ovvjament mhux taħt deal il-European Union għax ovvjament di ħadd intuża for offensive use. Żgur minn daw minn kif edha structured l-Ewropa palissa. Però li kieku l-Ewropa tibqa' neutrali u l-gwerra ma sseħħx, qiegħed nara jien difference balance of power, il-BRICS Alliance eżempju tinqasam terġa' tixxeterja jekk l-Amerika nixbdula iċ-Ċinga. U ħanarra mbagħad l-organika il-human organic jerġa' jiżvolġi li taqlana mill-Industrial Revolution era u titfana f'era ġdida fejn ħajkun hemm balance of power fejn se jkollok the Arab world, ħajkollok the African world, ħajkollok the white ovvjament, ħajkollok the Indian, ħajkollok the Asian, etc. Issa, daw ħajibbilanċjaw id-dinja. Inti tippretendi l-Ewropa tmur gwerra kontra the Arab world kollha? Daw. M'għandux għalfejn. M'għandix għalfejn. Taħseb li l-Arab world ġie gwerra lejna? M'għandix għalfejn. Vojderi daw.
Il-problema dejjem kienet l-Amerika and its lust for war u biex nesportaw id-demokrazija. Vojdiri hekk iżżomm in-newtralità l-Ewropa iva naraw balance of power, naraw kulturi jerġgħu jiżvolġu, lingwi jerġgħu jiżvolġu, way of life differenti. Vojdir mhux ħajkun hemm a singular nation or a single world that controls the world. Tkun bilanċjata kif għandu jkun fl-aħħar mill-aħħar. Kif u diki, inti immaġna Melkim, tħallas 5,000 euro passaġġ u biex jikollok holiday sewa. Tmur Beijing, eżempju, u tara kultura Amerikana. L-ewwel ħaġa tgħid hekk min ħanerġa' niġi qatt. Għax jiena mort eżempju biex nara Shaolin Temples, mhux tara kultura Ċiniża. Ma tara xejn. Ejja ngħidu immur it-Turkija u nara kultura Ewropea. Ħanibqa' ngħid imma hawn fejn qiegħed. Jiena ħallas biex nara kultura differenti. Però l-istess ħaġa jekk jiġu f'Malta u jilqgħuhom iċ-Ċiniżi eżempju, jew jilqgħuhom l-Indjani, whatever sewa, u jiġraw iktar affarijiet multikulturali u mhux Maltin. Daw mhux ħejġu jiġu kawek. Qed ninvestu u nattrattaw turizmu taċ-ċip. Kollox fuq in-numri qed naħdmu. Just I mean you can manipulate it. You can manipulate it. Importanti jiġu n-nies. Issa dik vojdiri jekk ikun hemm good balance of power, ħannaraw kabbir kulturali li toħloq rinaxximent ġdid. Jekk hemm xwill il-mistoqsija. Mela, fatti ieħor li l-valur reali tal-flus. U għahin kollu nieżel brata maġla ħafna issa tista' tgħid l-aħħar, speċjalment meta bdiet il-gwerra tal-Ukrajna. Illum il-ġurnata int kieku kellek tagħti parir. Ovvjament hija opinjoni tiegħek volli biex in-nies mhux jgħidu mbagħad tara dak qalilna melek. Le, opinjoni tiegħek. Fiex għandhom jinvestu n-nies? X'inhu l-iktar investiment safe? Ħafna jiġu jgħiduli nixtri post, ninvesti f'post u mmur nikrieħ. Però fis-sitwazzjoni ta' palissa, jekk ikollna naval war u tiġi bombardjat il-post, tliftu titteġa tibnieh inti. Alright, għandek l-insurance, ma l-insurance tibqa' tapplika. Vojdiri, is it a safe investment bini? Żgur li le. U tajjeb ukoll fuq tal-bini għax ngħid xi ħaġa, meta llum il-ġurnata, llum flet sar 200,000. Jekk tikrieħ da, 1,000 euro fix-xahar, li ħafna nies jgħidulek ma m'għandux jgħidlek illustra 1,000 euro fix-xahar. Da qed iħallilek 5% return, xejn ta' barra minn hawn. Eżatt. Voldri mhix xi ħaġa. Imma dak għalet jiġri hekk. Għax għandna the wrong pricing signals u qed jagħtu signals inkorretti kemm lil-bejjeħ u kemm lix-xerrej. Dik il-problema kollha ħabba l-manipulation of demand u l-manipulation of the labor supply. Dik anka il-property supply. Mela dak inta aħna kemm ħanibqgħu nibnu. Xi darba tifga. Ġibna pajjiż kollu bini. Immejjel qed tifhem ikraħ daqżabu balla. Aħna rridu naġu nibnu għal Malta eżempju bini b'arkitettura tal-lokal. Imħalta mal-barokk eżempju fl-era Salimdina ma tan-Normanni, eccetera. Ilma noħolqu s-supply tal-ilma. L-ikel, inti tagħti kas l-ikel. Issa biex inkompli fuq l-investiment il-parir tiegħi huwa l-iktar favorit tiegħi. L-ewwel ninvesti f'deb fil-precious metals, deb, bat platinum, bat silver, in that order. Pero nissuġġerixxu wkoll lin-nies. Aħna nafu li sa 2030 ħajintilfu 300 million jobs replaced by artificial intelligence. U mhux manual labor biss ħajintilef Melkim. Le, kollu. Anka HR ħajintilef, accounts ħajintilef, ħafna ħajintilfu, vojdi 300 million jobs issa immaġna. Vojdirin nissuġġerilhom li jinvestu fuqhom personali fuq soft skills, muri tal-lem instrument, muri tal-lem sport or whatever li hu, itallem lingwa, xi ħaġa b'soft power li di l-artificial intelligence right tista' tirreplacja, però f'high culture u high politics l-artificial intelligence mhux ħajkollha daqshekk importanza, iktar ikollha importanza soft skills. Vojdiri nissuġġerixxi li apparti precious metals jiffokaw fuqhom infushom. Ovvjament, jekk jistgħu jiffokaw jiksbu xi edukazzjoni sura ta' nies sewwa. Mhux xi ħaġa li hawn miżobilju fiha. Vojdiri tiġi tgħid li accountant eżempju għax hawn ħafna. Il-gvern jiġi jgħid li hawn ftit, imma fil-verità hawn ħafna. Il-businesses hawn esaġerat li they shouldn't be here. Vojdiri ma jtisu l-bilanċ jerġa' jinstab mod naturali. Eżatt. Dibħal ma dejjem ngħid jiena. Llum il-ġurnata hawn
qabel kien hawn jenna sa xar snin u kien hawn eżempju mit-restorant. Illum hawn 200. Hawn 200 imma xerdu pjajna l-popolazzjoni. Hekk ħanzi nkomplu nżidu minn 200 ħajġu 300. Eżatt. Ma fil-verità l-ġi tal-lokal dejjem jonqos. Jesel, 100%. Issa l-aħħar domanda. Kieku għandek xi forma ta' poter inti f'Malta x'tagħmel u fl-Ewropa in ġenerali biex f'din id-dinja globalizzata fl-aħħar mill-aħħar id-dinja kien illum il-ġurnata ma tista' Mela, globalization palma nafuħ qabad jispiċċaw jikrolla mill-COVID-19. Fl-aħħar mill-aħħar anke l-Litwanja ġiet attakkata miċ-Ċina, supply chain sħiħ kien ġie attakkat sewwa tagħna. Vojderi u bil-BRICS Alliance iktar u iktar u bil-One Belt One Road kontrollat miċ-Ċina vojderi l-BRICS iktar għall-interessi ta' Ċina minnhom kollha. Vojderi in the next 5 to 10 years globalization as we know it will cease to exist. Issa, waħda mill-affarijiet li kieku nagħmel fl-Unjoni Ewropea, ovvjament, inbidlu l-Ewropa from its very core. Li fl-istess ħin ħanbidlu s-sistema tagħha u din ħanġibuha bħala governattiv li tindaħal inqas fl-aspetti tal-ħajja. Li xogħol l-Unjoni Ewropea kull ma ħajkunu is-sistema governattiva tagħha night what state fej xogħol ħajkun militar, rati u ġustizzja u ordni. Voider you can't get it wrong. Dawn it-tlieta. Issa, aħna ovvjament rridu nqajmu ċivilazzjoni li mhux issa naraw il-frott ta' daw il-policies, iżda within 20-25 years, voider imma tibda minn issa Malcolm. Għandi 20 policies li kieku nissuġġerixxi jiena kontratti li ġew iffirmati li jimmorru kontra il-long, medium u short-term interest kemm tan-nazzjon u tal-poplu dawk jiġu annulled mal-ewwel. Ovvjament minn iffirmahom jiġi investigat x'inhi r-raġuni tagħha ġew iffirmati dawn il-kontratti. Iċ-ċensura oħra li ħataqa ħalli min kellu u qed jimponi xi forma ta' idejat, policy, liġijiet malizzjużi li jmorru kontra l-interessi tagħna, dan mhux ħajibqa' jkollu tarka. Eżatt tarka biex jipproteġi lilu nnifsu. Hekk ħajkun hemm trasparenza. Ħajkun hemm the complete liberation tal-kelma, tal-ħsieb u tal-espressjoni. Li dawma il-pillars tagħna għax fl-aħħar mill-aħħar. Il-pillars tad-demokrazija suppost, imma ovvjament elbuhom ta' taħt fuq ukoll. Ovvjament tinħoloq konstituzzjoni ġdida fejn din ħad tipproteġi in-nazzjonijiet, il-kontinent, in-nazzjonijiet, ir-reġjunijiet u l-popolin Ewropej kollha, mit-tiraniċi li jistgħu jispiċċaw il-politiċi. Għax inti il-Konstituzzjoni missirijietna ħadmu għalija mhux biex tipproteġi l-gvern minna, iżda biex tipproteġi lilna mill-gvern. Issa, l-economic model ħajinbidel tal-Ewropa, ma nistgħux nibqgħu bħala kontinent dipendenti u rridu nbidlu li kull ħaġa li għandna bżonn tiġi produċuta fl-Ewropa. Li from a dependent continent to a complete independent continent. Ovvjament qed nagħtu eċċezzjoni għal geostrategic infrastructural assets fejn 51% mix-shares iridu jkunu owned by the national government u il-49% jkunu owned by the private sector li ovvjament tridhom da biex jagħmel investimenti eċċetera. Issa, il-policies iridu li l-Ewropa toħloq il-ġid, però mhux li toħloq il-ġid biss, li n-nies sa joħloq il-ġid, mhux nattrattjaw il-ġid. Kull nazzjon ħajkun inkoraġġut biex il-popolin jaqbad persentaġġ mit-tfaddil tiegħu u niftħu bank tal-poplu fin-nazzjon li noħolqu l-munita tagħna bbekkjata mid-deb li terġa' tirranġa l-problemi li għandna ta' bħalissa, l-inflation nerġgħu nirranġawha, id-djun jerġgħu jiġu rebalanced u din ovvjament ħatat il-ħajja l-popolin li jew ikun backed by 100% gold jew nkella l-precious metals jistgħu jinqasmu, jista' jkollok deb u platinum jew deb u fidda jew jitlitalu mafdaqqa saved in different order, il-backing tad-deb jkun tal-monita jkun mad-deb, però percentaġġ mill-monita jkun marbut mal-platinum. Platinum u iktar skars fl-aħħar mill-aħħar mid-deb. Imma ovvjament wieħed irid jara x'irid il-poplu mbagħad. Però
jekk ikollok metal wieħed dejjem aħjar fil-verità. Issa, irridu nipproteġu wkoll il-komunità u nerġgħu nqajmu is-sens ta' komunità tas-sense of belonging tal-Maltin u l-Ewropej kemm fin-nazzjon u kemm fir-raġjun. Biex nipproteġuhom mill-barrani mill-bad policies li ġew implementati fuqna, ħadd jiġi implementata 65% land and property tax għal dawk li jiġu minn barra mill-Ewropa, rispettivament minn fejn għandhom 65% annual tax fuq land and property value. Di tolab 5% kull sena, issa dawk li jikrulhom ħalli hawnhekk niġbdulhom naqal ispaga nikkontrollawhom ftit, min jikrilhom nofs il-kirja ta' kull 3 xhur titħallas taxxi. Ħajkun hemm ispezzjonijiet ħalli żgur daw jitħallsu. Issa, min ħajħaddimhom ħalli anke nipproteġu il-Maltin u l-Ewropej ħalli mhux jridu jkompetu ma' cheap labor. L-employers li jiddependu minnhom daw jridu jħallsu 15% taxxi iktar devuti min-naħa tal-employer u mhux min-naħa tal-ħaddiem ta' kull ħaddiem li għandu. Di fil-fatt li semmejt inti jien xi 10 snin ilu kont l-Italja u anka naħseb 15 u għawwa konna għadna ma bdejniex b'dal-kummedi. L-Italja ovvjament kienu diġà bdew il-qerda tagħhom minn da. U niftakar konti għadant familja Taljani jiena għalli dak għalli qed iħaddem eżempju dok Marokkina ħafna minn hekk. Għalli għax il-gvern għadda liġi. Lej franka t-taxxa tal-li ħallas il-barranin da. Mela. Voldri jara. Fix wasanna u di anka lokalment ma stax insammu ovvjament b'mod pubbliku, kumpanija barranija kbira li ġib ovvjament ikel, il-Maltin jieħdu pjaċir għax daqsxejn irħas, imma at what cost. 5 snin ma jħallas il-kont tad-dawlu l-mara, taxxa jekk il-Malti iħallas 35%, da jħallas bil-15. Fl-aħħar mill-aħħar qed għamilna kollox kontra l-interess ta' kull pajjiż Ewropew. Eżatt. Issa parti din, dawk il-barranin ta' barra mill-Ewropa li jażlu li jbjew il-proprjetà tagħhom. Daw ħajkollhom sena break minn dit taxxa fejn f'dik is-sena trid tinbih il-proprjetà. Jekk ma tinbihx il-proprjetà, mela it-taxxa mid-deadline trid tiġi mħallsa. Jew kellha tiġi sekwestrata, bażikament. Jew kellha jkun hemm xi xellugi jagħmlilhom tajjeb qed tifhem peress. Ma no problem. Issa dawk li xtraw il-passaporti f'dak il-każ la jistgħu jieħdu ċittadinanza bħala Maltin ma jistgħu jġibu qatt. Dawk li la jista' tfal tagħhom anke jekk itwildu hawnhekk ma jistgħux jiġu Maltin bħalna dawk jridu jorbtu 25 to 30% minn net worth tagħhom f'deb u jrid jinżamm fir-Riserva Nazzjonali fil-Bank Ċentrali ta' Malta. Jekk ma jridux ma jimpurtax jitilfuha. Jistgħu jfittxu il-creators ta' il-policy imbagħad. Il-welfare irridu mhux inħallu n-nies dipendenti fuqu ħalli nikkontrollawh, ħannaqsuh. Però li ħannaqsu li il-poplu ma nħallux dipendenti fuq il-gvern, ħalli jekk irid jagħmel xi azzjoni kun jista' jagħmilha. Dan. Issa, jekk bniedem ġie unemployed, mhux qed ngħidlek ma tgħinux, għandek perjodu fejn iva. L-etika tgħidlek u anke l-moralità u id-dover u responsabilità li s-soċjetà u li l-popolin tagħna. Tgħidlek li trid tgħinu, però differenza tnejnek għal 6 xhur sena u ilek ħajtek tgħix fuq u vojdi di trid tieqaf. Issa, għandna problema ta' edukazzjoni. U mhux f'Malta biss, issa anke fl-Ewropa ninnotawha di, vojdiri jkun hemm restructuring kompletament tal-ekonomija u tal-edukazzjoni fejn ħanikkonvertjaw minn a Marxist education system tista' tgħid għal a mixture between a Humboldtian education system u a British traditional education system. Din ovvjament insiex aħna rridu noħolqu politika għolja u kultura għolja u rridu nibnu ċivilizzazzjoni. Ma nistgħux nagħmluha jekk dan mhux ħajkun implemented mill-education, mill-primarja sal-università ħajjiġi ippromotjat critical thinking, innovazzjoni u kreatività. Issa, ħanamlu investimenti kbar fuq l-istituzzjonijiet tal-kultura, edukazzjoni pal-madni kif semmejtlek l-arti, il-letteratura, xjenza, infrastruttura u innovazzjoni. Dawn kif qed tinnota Melkiem huma policies biex inqajmu the next renaissance.
Jekk mhux ħaninvestu f'dawn b'mod sura ta' nies mhux jridu jkunu postmodern liberal stuff sewa dak low politics, low culture, inħalluh fl-Amerika. L-Ewropa mhux posthom dawk. Issa, ħannerġgħu nqajmu l-imħabba fil-popolin għall-arfin klassiku u għal xiex ħanqajmuh. Għax minn din l-imħabba lejn it-talim u lejn l-esplorazzjoni f'ċertu setturi pal humanitarians, philosophy u history, dawn jibbrodjaw iktar l-intelligenza tagħhom dawn in-nies. Il-poplu tagħna fl-aħħar mill-aħħar. L-individu jiġi iktar inkoraġġut issa biex jesprimi l-viżjonijiet u l-idejat tiegħu fejn mhux biss imma ħajħu suċċess għalih. Bekk neġgħu noħolqu s-sens ta' komunità, jekk jiena minn ħalaxa ħloqt xi ħaġa f'pajjiżi oħrajn, f'Irħula u l-bliet oħrajn, in-nies jgħidu dak għax ità jew dak żabbar ità. Għandek l-identità. L-identità. Vojdir, you are contributing to something higher than your mere selfish self li xi ħaġa li no money can buy. Apparti hekk kif ħadd inbidel il-core values tal-Unjoni Ewropea, iva ħad tiġi stabbilita di Imperium Army. Ma nix bżonn in-NATO għax dik maħluqa l-intenzjonijiet oħra kienet u suppost ġiet destabilized mara l-waqt il-USSR u iva, dil-armata ħad tkun partikolarjament għall-użu ta' defense biss. Defensive war manna l-ebda interess ninvadu nikkonkarjaw l-ebda pajjiż ġass il-protezzjoni tal-borduri tagħna, tal-kontinent tagħna, is-soċjetà tagħna u l-ħarsin dinji tagħna. Maternity leave policy oħra Malcolm. Aħna rridu noħolqu policy fej il-maternity leave jingħataw b'dritt sentejn. Issa, dawk il-businesses li ma jridux jagħtu daw is-sentejn maternity leave ma jimpurtax. Ħanurik fejn u l-airport u jitlaq lil barra minn xtutna, għax l-ewwel l-importanza ta' niesi, u mbagħad l-ekonomija, that's something low politics, mhux ħaġa li suppost għandek toqgħod tiffoka fuqha, dik xi ħaġa li tinħoloq spontanja. Dawk il-businesses lokali li ovvjament ħajaċċettaw u ħajjejnu lill-gvern f'dil viżjoni biex inkabru l-popolazzjoni, il-gvern ħartihom rigal. Dawk li ħajaċċettaw dil-policy ħajkollhom 3 snin li 25% minn kull mill-profits li ħajkunu qegħdin jagħmlu fis-sena jidawruh f'deb u l-gvern ħajpremjahom billi jtihom ix-shadow banking license u jkunu jistgħu jagħtu loans lil popolin biex għall-innovazzjoni, biex joħolqu xi ħaġa, kreattività, biex nibnu l-pajjiż. Rridu nibnu l-pajjiż. Mill-ġdid. Vojder daw ħajkunu kontribuzzjoni pal-metlek. Aħna rridu noħolqu komunità, a sense of belonging. Vojder iva. Se jkun daw it-tip ta' policies, l-income tax u t-taxxi fuq l-overtime. Jaqgħu l-income tax in ġenerali trid taqa' u fl-aħħar mill-aħħar dak is-serq l-income tax u it-taxxi u l-bolla fuq l-overtime. L-overtime inti qiegħed tiddedika l-ħin, il-bot mill-familja, il-bot milli qed tagħmel xi ħaġa li kien nifsek. Mela, għal xiex għandin intaxxak lilek. Kif ħatkabbar il-kapital tiegħek? Allura dik policy oħra Malcolm. Policy oħra, aħna nimplementaw il-flat taxation system, mhux ħanibqgħu bil-progressive taxation system dik qed tisraq. Tinċentiva las. Apparti dik li qed tinċentiva las. Las qiegħda ssaħħaħ il-black market għax inti xaqbillek Malcolm. Ġinejt on paper li jiena naqbad ma l-ewwel tat-tax bracket Vojdireja ngħidu ma nafx kemm qiegħda f'klaw il-bracket. Xi ħaġek. Mela jien kun mal-massimu tagħha dit-tax bracket. Mbagħad nagħmel l-overtime ma jidirx jew nagħmel part-time. Da qegħdin noħolqu dejjem distortion fil-prezzijiet. Kollu trid iddur ma sistema biex tara kif ħadef franka. Vojdiri daw mhux aħjar naqbdu ntajrhom minn nofs u naqbdu neħilsu. U ma nibqgħux inkunu ħnieser l-inheritance tax oħra trid titlaq. X'jiġifieri jiena ħiddimt ħajti bnej dal-post eżempju ħanħalli it-tifla. U titħallas 1000 euro. Mela qiegħed inħallas it-taxxi biex trajtu. Ħallas it-taxxi min bejuli u ħatħallas it-tifla għal biex tiġi tieħu l-post. X'jiġifieri?
Le, dik tinqata l-inheritance tax. Da ovvjament ħanuħolqu skemi attrajenti biex kull koppja Maltija u Ewropea jkolli 4 tfal Melkim. L-enerġija, s-sors tal-enerġija, ma jinteressanix minn dil-Green Deal li qegħdin jipprovaw jagħmlu it's communistic u qegħdin jagħmlu to destroy the competitiveness of Europe. Mhux għax il-kunċettu ħażin, imma biex tipproduċi l-electric cars, il-batteries, etc. Inti tlift ir-raw resource għandek bżonn biex toħolqu l-lithium. Li qed fid-dejn it-Taliban u l-Messiku. Le, ekku, ħafna mill-batteries u għalet jiproduċu minn China, diġà. Il-waste, ma jafux kif jiddisponu minnu. Għaddiju green un baddila. Is-sources tagħna x'ħajkunu Melkim. Is-sources tagħna se jkunu hydrogen energy, lightning energy, rridu nħarnistjaw l-enerġija inti one lightning bolt, it lights up 120 properties, sorry, għal xar. Fojdi we store it, dejjem aħjar fl-aħħar mill-aħħar Malta u ħafna rat dak huwa resource. Kinetic energy, vojdir bil-kinetic energy li inti tkun jiet id-dar, tagħmel cycling jew rowing machine, qed tiġġenera capacitor, il-capacitor qed jiġi stored, l-enerġija qed tiġi stored ġo dal-capacitor għal ġurnata massimo 2, jekk inti trid tista' tbiew din l-enerġija u jmorru stored ġo power station żgħar f'kurra. Li jistambata jiffidja. Jiffidja lilhom. Apparti dik se nkunu qegħdin nużaw l-alternating current kif suppost jiġi użat fej ovvjament palmet li ħanerġgħu nibnu l-Malta, però ħanżidu r-routes tal-vapur għall-islands għax ħanibnu 4 islands fl-aħħar mill-aħħar. Daw minn taħt ħajoħolqu current. Mela nġibu l-enerġija minn hemm ukoll. Kif il-pajjiżi jibdew jkunu iktar stabiliti, iktar qegħdin iqumu fuq saqajhom in-nies qed jerġgħu jiġu sewwa. Ħajkun hemm proġett kbir bejn l-Ewropa kollu, l-Imperium, fej ħanamlu pannelli, però jkunu posthom fl-ispazju. U minn hemmhekk tieħu il-full efficiency and effectiveness tas-solar panels meta jkunu direct underneath the sun. Minn hemmhekk l-enerġija tiġi stored u tiġi mibbawta lejn id-dinja by microwaves. U aħna jiġi ċċarġjat l-enerġija tagħna. Di tista' ssir proġett globali jekk irridu wkoll, vojdiri irridu nibdew minn ximkien imma Melkim. Issa, fil-fatt Tesla kien diġà jidher li għandu pjani daħat fuq kollox l-Amerikani għadhom sigrieti sal-lum u fodrik dak inti tista' tgħid ivvinta l-enerġija d-dinja kollha b'xejn, u mbagħad ovvjament serqu ilu. Miet waħdu da flok il-grazzi laqalulu d-dinja u vvinta affarijiet dal-bniedem. U kważi jaħbuh da l-assessista. Meta ħoloq l-alternating current Tesla kien ġoġob id-direct current obsolete. Però Thomas Edison tnejjek bih. Mux jekk, dejjem ikun hemm dak il-persuna mbagħad. Issa, il-lingwa. Protagonist. Issa, il-lingwa fil-każ tal-lingwa. Aħna rridu nerġgħu nqajmu mhux biss il-lingwa nazzjonali, iżda anke il-lingwa reġjonali. Il-lingwa hija a bridge of communication kif il-poplu u r-reġjun ħajġudika d-dinja u l-affarijiet nazzjonali, domestiċi vojdiri u barranin. Fil-każ ta' Malta, il-lingwa tagħna mhux xi ħażina, Melkim. Imma iżżommna lura milli noħolqu ċertu kultura għolja. Iżżommna kemm xejn ta' ignoranti. Intanka li kelma għandha different meanings, problema. Allora x'ħanamlu Melkim? Ħanoħolqu inizjattiva biex il-poplu nintroduċulu l-Latin. Mhux biex il-Latin jirreplacja l-Malti, iżda biex il-Malti peress li huwa magnet tal-lingwa, tal-lingwi, fatt il-Malti mamul minn 12 lingwa. Vojderi għandna l-Latin li tkun ir-root base language għal l-Indo-European languages kollha. Fil-fatt kont rajt u hemm studi ovvjament juruħ li inti jekk tkun taf il-Latin. Huwa faċli ħafna mbagħad biex titgħallem diversi lingwi. Eżatt. Aħna sempi xi ħaġa li qed nimmissjaw voldieri anke peress jien meta kont żgħir kien hawn it-Taljan. Television. Mela tal-età tiegħi kważi jafu t-Taljan kollu. It-tfal tal-lum anke dik il-lingwa tilfu daw kull ma jafu. Ingliż. U naqa' Malti. U naqra Malti aħseb wara d-dialett tar-raħal u tal-belt li għal xi xemmu nitilfu dak. Issa, dan aħna rriduh biex ħajkun hemm
linguists apposta fejn ħaj introduċu kliem ġodda, palissa din introduċu kliem ġodda ċuċċata imma ta' meħut il-maġġoranza minnu mill-Ingliż u mis-sinifikant Ingliż. Għal xiex, an imperial language di kienet, mux qed ngħidu narmu l-Ingliż, ninti affatto, imma mill-Latin ħannirtu xi kliem, ħannirtu xi espressjonijiet u ways of communication oħra li jiġu embedded fil-Malti li meta ħajaddu 20 years dan il-lingwa ħadd issaħħaħ b'mod esaġerat u l-poplu javvanza l-qoddim. Nerġa' ngħid biex qed ngħid il-Malti nagħmluħlem u laqas li l-Malti ħażin. Kultura ta' inħobbu l-Malti u dik it's power, that's soft power il-lingwa. Inti jekk inti għandek pajjiż mhux Malti u ġibnilu l-pajjiż jitkellem kollu bil-Malti mela dik ikollha njajnilu l-pajjiż by soft power hija. Issa, apparti dik Malcolm, nixtiequ nintroduċu wkoll li kull prodott u kull servizz li jidħol f'Malta jew ġol Ewropa jew qed jiġi produċut jew qed jingħata servizz minn ġol kwalinkwa pajjiż ġol Ewropa jrid tkun hemm l-instructions kollha tal-lingwi tal-Ewropa kollha. Tiġix tgħidli għax Ingliż jew Franċiż biss, le inkellek ħanamlu hekk naqtaw il-lingwa tiegħek minn pajjiżi oħra. Il-Franċiżi jħobbu jagħmlu eżempju, meta kellhom il-presidenza id-dokument taraħ kollu bl-Ingliż, però mbagħad iħallulek it-titlu bil-Franċiż hija u ejja. Huma biss għamluha. Imma l xiex għax huma għandhom language power fuq id-dinja. U aħna rridu li forsi jiena ma rridx nitgħallem il-Franċiż, forsi jiena ma rridx nitgħallem it-Taljan, forsi jiena Malta biss ħanibqa' għal xiex għandi naqbad prodott ġej mill-Italja eżempju u mhux qed nifhem x'hemm miktub. Għalfejn ġej minn xi pajjiż minn barra dal-prodott jew ħammur nieħu servizz u mhux qed nifhem x'inhu da x'effetti hemm xejn. Ġas għax naf suppostu l-użu tiegħu. Le, jekk jidħol ġo xtutna, jekk jiġi produċut ġo l-kontinent tagħna, jrid tkun hemm anke l-lingwa Maltija fuq li din ħadd ma ta' kasa. Kull min qiegħed hawnhekk minn whatever corner of the world jrid jitgħallem il-lingwa. Jekk il-lingwa ma jitkellimx fluent within 1 year, jrid jitlaq. Kull immigrant li ħajkun minn whatever corner of Europe ukoll ġa Malta u jrid ibbaxxi rasu għall-kultura, il-way of life u l-identità tan-nazzjon. Fil-fatt daw għalkemm jidhru forsi ħajkun hawn min jgħid kemm qed jara farfex da. Jekk però il-Ġermanja eżempju huwa kważi obbligatorju li titgħallem il-Ġermaniż, inkella ma jħadmux. Eżatt. Wadej aħna issa morna stat li jien forsi nasal nifhimha lil ma ġi xi minn barra kif qegħdin illum il-policies hekk qegħdin jiġu minn barra din laqas jafu jitkellmu bl-Ingliż. Mela. Wadej aħna għandna sitwazzjonijiet tmur ġo ristorant. Jgħidlek kellimni bil-Franċiż. L-ispejjeż li qed jagħmlu l-businesses. Ħankellmek jien bil-Franċiż. Għar minn hekk l-ar post li jistgħu jiġru dal-affarijiet huwa fejn ma jafux bl-Ingliż imqar. Ġo l-isptar. Tmur ġo l-isptar. Tkellem nies la jafu bl-Ingliż, la jafu bil-Malti. U bir-rispett kollhom mbagħad jien hemmhekk. Ġo sptar iva nobbliga mela li tkun taf bil-Malti. Ma għandek pazjent forsi ma jafx bl-Ingliż da għandu 70-80 sena. U tħalli hemmhekk hemm qed jgħidlu forsi l-dat qed tuġana qalbi u da fejhom li qed tuġaw siqu. U jtieħ xi ħaġa u joqtlu. Voldri daw qed jiġru ta' kuljum. Ta' kuljum qed jiġru. U n-nies donnu kulħadd illupjat moħħu aħmar jew blu biss. Moħħhom flow politics. Moħħhom x'għamlet Kim Kardashian x'qed jiġrilu Trump u dal ħafna low politics and low culture. Imbarazz. U you promote garbage, you get garbage. Vojdi jridik waħda minnhom. U irridu wkoll għax di importanti li businesses, NGOs and any entity that operates against the interest and the security of the nation, the people and the continent will not be allowed. Vojdi daw l-NGOs li jiġu mill-Amerika jimponu l-imbarazġu grizmejna u rridu bil-fors naċċettaw minn kalla jattakkawna u jisalbuna l-qorti. X'ovvjament dik is-supply chain hemmhekk dejjem tissaħħaħ. Daw mhux ħajkunu permessibbli jopperaw hawnhekk. Għax l-ewwel l-interessi tagħna għal xi ħażin da. Għal xi ħażin. Fil-fatt l-Amerika tiġri għal ħarsu kunu jafu dali qed tagħmel xi. Ġermanja traditur arrestawh, traditur. Però
dawk li qegħdin jikisrulna l-opportunitajiet, dawk li qed jikisrulna s-soċjetà, dawk mhux tradituri, dawk nies ġusti ta' qalb tajba. Vojdiri dik dawn huma il-bidu tal-policies, issa mhux billi qed 21 policies, Malcolm jena, dawn malli jiġu implemented, it's going to take time sakemm naraw ir-riżultat. Pero after 10 years, ġaħan kunnu għedin naraw il-rizultat, after 15 years, meta jkollna the first generation li tkun gradwat tista' tgħid, daw ħajkunu the first of their kind. The first of the European intellectuals that's going to drive us into a new era. Daw ħajkunu the creme de la creme tista' tgħid. Vojdiri ngħid lit-telespettaturi biex ma jaqtawx qalbhom di xi ħaġa li mhux taqbad u tgħid li ħażina, poġġina qabel qiegħda, ħsib naqfu għax daw affarijiet li mhux ħatara short term gains. Vojdiri, daw il-gains ħatar gains kbar esaġerati long term. Aħna eżempju, billi jien qed niġġieled tal-idea tal-Imperium Ewropa, I'm fighting for a cause, ma jfissirx jiena mhux ħanejx taħt dik is-sistema li tantx nixtieq ngħix taħtha, aħna nkunu li qegħdin imbagħtu bażikament biex ollietna jkunu taħt is-sistema. Jkunu daqsxejn aħjar. Ħajkunu ħafna ħjar żgur, mhux forsi. Ovvjament diffiċli jkunu għal mill-issa. U dik li mhux jirrealizzaw in-nies li qegħdin jgħixu fera daw li jekk ma jħallsulhomx il-ġenituri biex jixxu post laqqas għandhom fejn joqogħdu. Jiena naf voldi li nies li qed joqogħdu fil-karozzi. Maltin ta' daw qed ngħidu. U ġol-garaxxijiet insejnihom. Ġol-garaxxijiet, voldi għandek kriminalità qiegħda tesplodi, kullhom kienu kriminalità kbira, mhux tipo kif qed inti tisraqtu fiha. Vodi dak il-preżent li għandhom aħseb wara l-futur x'ħajkun. U dan kollu aċċettaw huma għax m'għandunawx li qed jiġu attakkati b'modi u tattiċi komunisti, ġew attakkati psikoloġikalment u jużaw il-valuri morali kontrihom stess, apparti l-brainwashing u ovvjament aċċettajnihom li jattakkaw ir-raġel ħalli salaqsillu liedna ma nistgħu nipproteġu u nedukawhom, ħadulna l-mara ħalli għax issa qed jirrealizzaw anke daw tal-feminists Malcolm. Li qed jiġu użati. Li qegħdin jużawhom bħala biex iduru kontrina. Mela jekk mhux ħanipproteġuhom aħna jiġi proteġik xi ħadd minn barra. Foreign inti tkun mhux qed ngħid mill-Ewropa għax we have commonalities. Għanna way of life, religion, għanna ħafna affarijiet komuni li għadek ma tafx kemm taffetwa. Imma jekk jiġi xi ħadd li għalih it's normal li, eżempju, kif jisħon jirrejpja. Jew inkella biex jiddixxiplina tfal jorbothom mis-siġra rashom l-isfel li mind you daw real stories. Minn ċerti kulturi. Jew inkella biex niddixxiplinaw it-tfal ħalli nkunu bħall-Amerikani nitfgħu display folder hekk ma sormhom ittihom xaba ħalli xorta tittihom id-dixxiplina ma timmarkax. True story oħra minn pajjiżi ieħor daj. Vojdiri biex tara il-mentalitajiet differenti ta' kulturi differenti, da mhux qed ngħid li qegħdin nkunu razzisti hawnhekk Malcolm, niente affatto. Da ġast qegħdin nembracejaw kulħadd f'pajjiż differences. Jaġixxi kif iridu. Mhux hekk, imma napprezzaw u nembracejaw human differences u iva, napprezzawhom u ma rridhomx jispiċċaw. Għaseb wara kemm iridu tagħna tispiċċa biss. Vojdiri dan mhux għax razziżmu Malcolm. Dan is just love. Issa inutli jiġu jimponu fuqna xi darba eventually liberals will choke over their own dead weight. Kemm qegħdin jagħmlu? Infatti anke tista' tara l-votanti n-nies kulħadd bappatija hot-headed ħafna. It's around the corner. Mela, nirringrazzjak ħafna x'qajjemt ħafna punti interessanti, ovvjament, u ideat differenti, mill-li mhux forsi żgur il-mainstream ma taċċettax u ma tridx. Nispera qudiem ikollna aktar opportunitajiet nintaqgħu kif ngħid dejjem jien telespettaturi aħna hawnhekk nistiednu lil kulħadd b'kull forma ta' idea jiena dak li nemmen fih voldri kemm għandek dritt inti titkellem għandu dritt imbagħad wieħed liberali jitkellem, però mhux biex xi ħadd liberali imbagħad iċaħħadna milli insemmaw opinjonijiet oħra. U dak li ħanibqgħu nagħmlu aħna qed nistiednu wkoll il-partit il-kbar ukoll kien hawn minn ġie, għandna ovvjament bagħatna wkoll il-Partit Laburista biex jibgħat xi kandidati, però da hekk ma jkunx fuq il-One TV
jew fuq il-PBS li huwa Super One Two, ovvjament m'għadhom kważi jmorru kien għax dik il-mentalità li daħlu, l-ispeċi taqbel bil-fors kollox mal-gvern, aħna hawnhekk nistiednu l-kulħadd. Issa ovvjament jekk il-Partit Laburista ma jrix jibgħat rappreżentanti għax ħansaqsuhom domandi skomdi. Aħna bir-rispett kollu d-domandi ma ħajpoġġihom nafħalaq naħat. Impoġġuhom aħna, id-domandi jekk trid tirrispondi, rispondi, jekk ma tix tirrispondi, mor fuq il-One TV jew fuq il-PBS imbagħad. Nirringrazzja il-telespettaturi li l-lejla kienu magħna u nistedinhom biex il-ġimgħa d-dieħla jerġgħu jkunu magħna. Grazzi ħafna.